Malta isna għandna ħafna nies imorru l-ġim, mhux bil-fors tmur il-ġim. Nitkellmu naqra fuq Nil. Kull rep qed joħloq ftit forza, imma ra kemm qed jagħmel minnhom. So the work becomes massive. We need to find a way how to be able to support these athletes. We need to look at sport as a profession. Bil-defaw najdu kelma l-buzz Min wahda neħibu t-nejn Nifmux dwarx għadrednu Nistaqsu kifu xfatta u fejn Il-Malta Staġġar! Fuq il-Malta Staġġar! Mela, tlaqna. Merħba l-episodju ieħor tal-podcast illum ma' Edward Bonello għal dawk in-nies kollha li għandhom kwalunkwe interess dwar l-atletiċizmu, l-sports, kif tista' tejjeb ir-relazzjoni tiegħek mal-fiżiċità tiegħek biex ma ngħidx ġismek ħabba ċertu konnotazzjonijiet. Dan huwa l-podcast għalik. Edward huwa bniedem li studja l-sport fuq livell xjentifiku, l-sport huwa il-passjoni assoluta tiegħu. Fil-fatt iltqajt miegħu għal kafe ma nafx xi sitt ġimgħat ilu. U ħasejtni li diġà qiegħed nagħmel podcast għandu passjoni tremenda u għalhekk iddeċidejt li nistiednu għaw illum. Qabel ma nibda nixtieq nirringrazzja lill-azzjendi kollha li jgħinuna biex dan il-podcast ikun jista' iseħħ. Grazzi allura ħbibtana tal-Browns, tal-Vinja, Capricci, il-ISS, il-bibtana tal-Maple, Apex Media, E-Cabs, Kutriko, Wellbees u l-lum propju l-lum ma jistax jonqos minn ringrazzjaw il-bibtana tal-Garmin li għalija huma l-premodda li jena l-uża biex inkun nista inkejjel ċertu metrika li tejni intejjeb dejjem ir-rapport tiegħi mal-atletiċiżmu tiegħi. Mhux għax jien xi atleta ta' barra minn hawn, imma li inti tkun tista' ikollok monitoraġġ ta' ċertu ħwejjeġ bħal heart rate, il-kwalità tal-irqad tiegħek bla dubju huma ħwejjeġ li jiena sibt utli immens. Mela, ħanaqbdu issa jiena u Edward, però qabel, sintendi, ovvjament, patreon.com/Malija hija il-komunità li tagħmel dan il-podcast possibbli. Għart laqna, jien u Edward Bonello. Dwart, grazzi tal-li ġejt. Tina naqra l-sfond tal-traġett akademiku tijak xinu, x'tamel l-interessi tijak u għalfej jieta u l-lum. Mela, jien fizjo, Sewa. graduajt pala fizjo mill-Università ta' Malta, 2015. Sewa. Umbat għamilt masters mal-Università ta' Glasgow f'Sports and Exercise Science and Medicine. Bdejt naħdem fil-water polo biex niftehmu 2017 u minn hemm spiċċajt naħdem man-Nazzjonal u spiċċajt naħdem l-Italja u issa naħdem il-Montenegro. Meta tajt taħdem ma' dawn it-timijiet, x'ikun l-rwol tiegħek? Mela, l-ewwel sentej li għamilthom ġewwa l-Italja ma' tim jismu Prorecco li kien meqjus bħala Real Madrid tal-water polo. Ġifiri huwa tim ta' livello li ħafna. U dis-sena imxejt il-Montenegro ma' tim jismu. Kif tispiċċa taħdem ma' tim ta' livell daqshekk għoli? Bażikament dan kien tellhom il-fiżjo, ma kellhomx fiżjo. Kien vacancy, mal-fej għażlu lilek. Bażikament il-coach tagħhom kien qed jitkellem mela what I need to do I need to preface this hija li Malta il-lig tal-water polo jintlab fis-sajf. Sewwa. Peress li jintlab fis-sajf il-barranin li nġibu huma barranin ta' livell mondjali. Ġifieri jiġu Olympic Champions jiġu jilagħbu Malta fis-sajf. Għandna kap ta' 2 jew 1 jiddependi skont is-sena u kif jiddeċiedu ġifieri il-klabs u l-ASA. Imma il-barranin li jiġu huma ta' livell mondjali. Sewwa. Ħabba fekk ovvjament konoxxenzi fid-dinja tal-water polo li huma ta' dal-livell ikollna ħafna, ġifieri ikollna ħafna nies li nkunu nafu li jkunu ġejjin minn din-dinja li huma Olympic Champions u dal-affarijiet. U nserta il-President kurrenti ta' l-ASA, Carlizzo, kien qed jitkellem mal-President ta' Prorecco li aħna id-dinja tal-water polo żgħira.
tifhem ġifri tkun taf ħafna min-nies sewwa. U l-coach kienet jitkellem ma' wieħed mill-rappreżentanti tal-Kumitat ta' San Ġiljan fejn kont qed naħdem qabel. U it-tnej li huma semmew lili, huma li ltqgħu il-coach u l-president indunaw l-istess. Allinjaw letteralment ċikka. Ġifri kont għadni ġej lura minn European Championships. Il-landjajna insomma ġurnata ċempilli Karl għal-jisma tmur. Bil-forsi li tmur. Uħat waħda mill-aqwa esperienzi naħseb professjonali ta' ħajtek, immaġna. 100%. 100%. Għalfej 100%? Għax tiġi esposta għal-level ta' professjonalità fis-sens tal-lat tal-sport li diffiċli t-esperienzaw. Tifhem ġifri aħna konna nitrenjaw darbtej kull jum, għandek il-ħinijiet tiegħek, tikol flimkien, tmur Wednesday għat tilab Champions League, ma nafx l-Ungerija, Saturday għat tilab ma nafx Napoli, Wednesday ta' wara għat Spanja. So, inti l-ħin kollu għat tiħandilja dat tip ta' competition, dat tip ta' level ta' competition. Issa l-Italja, dak iż-żmien kont qed naħdem l-ewwel sena ħdimt ħafna iktar bħala il-fizjo tal-klabb, wara mbagħad l-ewwel sena, t-tieni sena kienu rawni li kont qed naħdem naqra fil-gym u hekk, allura mbagħad bdejt nieħu naqra iktar mill-gym work li kienu qed jagħmlu, nadattaha għal-jom daqsxejn aħjar. U issa dis-sena mxejt għal-Jadran Herceg-Novi li huwa tim ġewwa l-Montenegro. Herceg-Novi li Herceg-Novi huwa post. Huwa post, hija post, huwa 30 minutes il-bot minn Dubrovnik ġol Kroazja, ġifieri forsi Dubrovnik hija naqra iktar magħrufa minn Herceg-Novi. Bażikament hemmhekk nagħmel dak kollu li għandu x'jaqsam mal-preparazzjoni fiżika, ġifieri minn injury prevention, għal swimming, għal gym work, għal recovery work, dak li għandu x'jaqsam ma' injury prevention u saħħa. Nieħu sibu jien. Dak huwa xogħolek, ġifieri inti mistenni illi l-atleti ta' dan it-tim ittejbilhom il-prestazzjoni fiżika tagħhom, mhux teknika ma. Le, il-lat tekniku tattiku ma jkolli xejn naqsam miegħu, jiena xogħli huwa li I measure, I monitor and I improve the performance of the athlete. That's my job. Physically in the sense of their swimming capacity, their strength capacity, their ability to be more powerful, their ability to endure more, dat tip ta' affarijiet. Mela, konna titkellmu ftit fuq il-perkors akademiku tiegħek, mela, gradwajt fil-fizjoterapija. U mbagħad mort Glasgow xi studjajt? Mela, il-Masters għameta by correspondence, tlajtu nżid numru ta' drabi, u ma studjajt Sports and Exercise Science and Medicine. Ok, speċjalizzajt f'xi ħaġa partikolari, Le, ġifri hemmhekk huwa masters daqsxejn ġenerali, imma mbagħad you narrow yourself down through your thesis u through what you mainly focus on. So teżi tiegħek x'kienet? Tiegħi kienet fatigue monitoring. Fatigue monitoring kienet systematic review fuq the use of RP, rate of perceived exertion, in aquatic sports. Ġifri the validity of that tool to monitor fatigue within athletes. U kif inhi implementabbli l-affarijiet li tallimt inti? Rate of perceived exertion bażikament hija subjective measure. So, ġifri jiena immur fuq l-atleta u ngħidlu minn tista' tużu numru hemm ġiex modi ta' kif tagħmilha jew tagħmilha minn 6 sa 21 jew tagħmilha 0 to 10 bażikament. Imma l-iktar komuni hija 0 to 10. Issaqsih kemm kienet diffiċli dis session minn 0 sa 10. Tissir ġeneralment, idealment tagħmilha karta turih is-0 to 10 in a visual way, għax it helps with għax inti jkollok ukoll descriptors fil-ġemp. U tissir within 30 minutes tas-session. Tista' mbagħad tenħansja wkoll tool billi tagħmel session RP, ġifieri tagħmel dak in-numru u you times it by the duration of the session u b'dak il-mod inti you're getting an output li huwa bażikament an arbitrary number to quantify the volume of that the load of that session. U la darba tikkwantifikaw mbagħad tista' Eżatt, tkun tista' tibda tara daqsxejn l-impatt ta' dik is-session x'kien fuq dak li jkun. So għax inti jien nista' ngħidlek mur iġri 10 kilometri.
Tajjeb, Sewa. jekk jiena niġri 10 km 4 minutes per kilometer u inti tiġri 10 km 4 minutes per kilometer u jiena my best time ikun world record 256 per kilometer or whatever u inti your best time huwa 410, sowa dak l-10 km l-impatt li kellhom fuqi u l-impatt li kellhom fuqek m'għandhom xejn x'jaqsmu ma' xulxin. Sowa, jiġifieri meta aħna nieħdu an external measure of load, ovvjament inti ħatkun qed tieħu alright, it's a good measure imma it's not as realistic for the individual. Għax jekk qed nifhem sew l-għana ħari tiegħek illi iżid il-progress fl-atleta mingħajr ma tiddistruġġih. Perfett. Ġifri aħna kif dejjem naraw l-iktar ħaġa importanti hija l-konsistenza f'dak li tkun qiegħed titrenja. Ġifri jiena għal xejn jiena li dak li jkun naqbdu u nipprova nkisru f'ġiex sessions sewwa u mbagħad l-għada laqas jista' jerġa' jitrenja. Sewwa ġifieri din hija dal-prinċipju interessani ħafna għax huwa applikabbli għal kollox. Il-psikologi jgħidula the area of proximal development. U naħseb per esempio anka fi training nismaħħom jgħidu per esempio progressive overload. Eżatt. Li huma l-istess kunċett imma għal affarijiet differenti fid-dinja spiex. Għax l-atletiċiżmu jew tkun letteralment iktar kapaċi. Mela, studjajt għamilt din it-teżi fuq l-istudjat fuq il-fatigue. Umbat dejt taħdem fid-dinja tal-isport. Dejt naħdem l-isptar, ġifiri malli gradwajt tħalt l-isptar, għamilt sentej l-ewwel l-isptar umbat bdejt il-masters imma bqajt naħdem l-isptar. U l-isptar immaġna fizjoterapija. Fizjoterapija, mbagħad hemmhekk just plain aħna fi żmieni kont tagħmel 5 snin, tagħmel rotation, ġifiri kull sitt. Fil-fatt għandi tislija li qed niftakar minn Luciano. Ija? Semmejna Lakelluċ u kelkom l-istess respons għal Ġorġin, kif semmejnik u kiteb il-bono u kif semmejtu Lakelluċ. Qed nassumi li t-tim tal-fizjoterapija kollha mlaqmin. Ifhimni aħna nafu aħna d-dinja żgħira again, ġifieri l-fizjoterapisti aħna l-università nidħlu fi żmien ikoll nidħlu 30 issa naqsuha reġgħu għandu jkun, ġifieri hemm numerus clausus żgħir. So, il-komunità hija żgħira ħafna min-nies jaħdmu l-isptar, so tispiċċa tkun taf kważi lil kulħadd, kważi kulħadd. Issa tajt naqra mill-isptar li m'għadniex naħdem daqshekk Malta, eċetera, eċetera, jew naħdem Malta ma mhux daqshekk fid-dinja tal-gvern biex niftehmu. Ovvjament miż-żgħar tajt naqra sew ma tantx nafhom, ma l-kbar tkun taf il-kulħadd. Meta qbad dan it-traġett tal-fizjoterapija minn dejjem kellek dan lan li tidħol fid-dinja tal-isport u. Fid-dinja tal-isport iva. Ifhimni jiena minn dejjem kont fl-isport, ommi PE teacher, esponitni għal ħafna sport, ġifieri l-isport prinċipali tiegħi kien basketball, kont nilab mal-Luxor minn dik kelli 8 snin għamilt sa 21 sena. Kont deċenti ma kontx tajjeb ħafna, fiżikament kont tajjeb, teknikament u defensively kont b'saħħti imma mbagħad meta kont niġi għall-attakk ma tantx kont talented f'dak l-aspett, qed tifhem. Imma x'kien nuqqas ta' commitment biex għal ċertu ħiliet? Ifhimni naqra. Affinità partikolari, personali? Kont le, dan inti jkollok ċertu attributi. You have certain attributes. Għamilta ma' nazzjonal ta' junior, under 18s, imma mbagħad ovvjament malli għaddi ċertu ammont ta' żmien, li tiġi biex tagħmel dik il-qabża senior team, there is a very definitive moment fejn inti you're either going to make it or you don't. So, u f'dak il-każ, I didn't have it in me, you know. Fittix tamma? Tipprova, tibda, però l-iktar ħaġa li żgur naħseb kienet downside li u naraw li ħafna atleti batu minna hija li psychologically malli tibda tidħol f'dak il-pressure li inti you have to perform, you have to be the person leading the team, you have to be tifhem, it wasn't in me. So, ġifieri taħseb li b'naqrajnuna però tista' tiġi malma. Li psikoloġikament ħossok iktar leader pereżempju. Mela, tista' tiġi mejuna.
Żgur, tista' tiġi mejjuna żgur, hemm numru ta' tekniċi li wieħed li jista' jimplementa including breathing techniques u certain positive self-talk u dan l-affarijiet. They are all great things to try implement. Right. Però jien li nħobb ngħid sometimes in certain things, certain people have it and certain people don't. Hija xi ħaġa. What's the it? Is it a killer instinct x'inhi? Kważi jekk ngħidilha. Killer instinct. Ma tfajla ġeneralment li nispiċċa ngħid hija li you have people who, per eżempju, swimmers. Some swimmers they get on the block. There are people who can race and there are people who can't. You understand? There are people who can just jump and go and do it. You know? Ġifieri. Tara xi trades dawn in-nies għax inti ovvjament tagħmelha magħhom dan tmur tiekol ma ħortux tissoċjalizza, tara xi trades li huma partikolari u l-istess cross nies li għandhom din il-kapaċità li jkunu. Taraħħa fit-training. Ġifieri l-iktar moment li niftakar ħaġa ċara li rajt kienet meta kont tlajt l-Italja l-ewwel darba, meta jixxutjaw bejniethom in training, letteralment il-moment li jiskurjaw kontra l-goaler, jisom they look him down. Jisom there's that killer instinct hija. Anka huma predaturi. They're out to win. Jiena dejjem nimmaġna li f'dinja differenti fejn ma kellniex sport dawk in-nies ikunu tipo l-Attilla Daħan jew b'xaħħata dej b'xi żiemel b'xi xabla, speċa din il-proklività naturali li għandna li ċertu nies għandhom li jkunu predaturi. Għalqas għandna l-isport fejn jistgħu jesploitaw. Imma le naħseb li għaw ċertu atleti li they're just made to win, you know, made to kill it, you know. U tiġi minn ħafna fatturi ta' ġifieri minn determinazzjoni li jkunu nies li huma very, very, very committed u dal-affarijiet kollha ta' ma mbagħad at the end of the day there are certain people who just have it. Just have it. Eżatt. Mela, u fuq elite athletes li nitkellmu naqra iktar il-qudiem. Però ħanaqbad il-konversazzjoni u noħodha direttament fis-sissien tagħha għax nixtieq illi bl-arfin tiegħek nistudjaw kif il-popolazzjoni ġenerali li mhijiex atleta li anzi forsi laqqas hija atleta, forsi sempliċement tixtieq ittejjeb il-kwalità ta' ħajjitha. Nafu li l-lum il-ġurnata il-poplu Malti partikolarment qed ngħixu iktar, però mhux neċessarjament il-kwalità ta' ħajjitna aktar jinnaf wara ċertu età tibda tmajna. Issa, il-brakon nitkellmu inti bdejt tispjega li meta inti jkollok ċertu massa ta' muskoli, muscle mass, di qatt matta bil-mat, massa ta' muskoli, ma nafx eżatt, muscle mass. Il-kwalità ta' ħajtek ħad titjieb. Bażikament aħna inħarsu lejn ċertu predictors. Speċjalment meta niġu għall-etajiet li huma iktar avvanzati. Ħan nieħdok pass lura qabel ma nmorru fuq muscle mass, imma ħaġa interessanti ħafna inti qed aħna tnejxu iktar. L-Statistics Office tal-Ewropa tippubblika ċertu dati li għandhom x'jaqsmu ma' life expectancy. Però ma tippubblikax biss life expectancy fis-sens ta' kemm ħatejx snin, għandhom measure ieħor li jissemma healthy life years. Life years. Issa healthy life years. Li mhu l-uffiċċju? Check, all right. Ħifiċċilna għal-gruppetta. He's more than a pretty face, jasal. Fidej, kom. Mela, u bażikament joħorġu dawn il-healthy life years, bażikament. Issa, healthy life years hija a definition of the years you live without impairment and without disability. Tajjeb. Issa, b'mod interessanti, din ma tiġix ikkalkulata ġifieri jekk inti tgħix 70 mingħajr disability mbagħad tmut ta' 76 jgħidu okay, 70 huwa il-healthy life years tiegħek. Le, dawn iħarsu lejn il-ġranet li inti tkun eżatt il-Eurostat. Ok, itfall ħolqa
fid-deskrizzjoni ħalli minn speċjaliti segwi jista' anke jimmonitorja dak li qed jingħad permezz tas-sit. Jekk trid tista' tfittex ukoll Healthy Life Years li toħroġ li turi li Malta hija waħda mill-ogħla at birth u meta jikkalkulaw jerġgħu at 65 we are the third highest pala Healthy Life Years. Jiġri tajjeb. We seem to be doing well minn dik l-istatistika. Okay. Jekk dak infittixilek unurijek. Però that being said, we are on the decline. Ġifieri bejn 2015 u 2022 kien hemm daqsxejn ta' decline. Meta taj daqsxejn ta' dip kemm sinifikanti. Ma nafx, għax to be honest ma ħsibx li juru kemm hija if it's a statistically significant difference, if it's ma ħsibx li juru, però it's a good thing to notice li naqset naqra, ma jfissirx li ħada għad-dinja jiet. U dejjem hemm fejn tejbu anyway. Però li hija interessanti li dawn letteralment jieħdu l-ġranet kollha fejn inti jew konti għat l-isptar, jew konti għat fajt tul ħajtek. U jikkalkulaw hekk, ġifieri din anke jekk inti as a child kellek xi incident, it will impact your healthy life years. U din hija interessanti ħafna xi it is a much better indicator of the healthy life of the general population. Right. Of the general population. Ftemna. Anyway, issa, massa muskolari konet nitkellmu jena ħobb nejt, għax hemm studji f'nies li għandhom 65 plus mainly daw l-istudji. Sewa. The quality of life and independence in ADS is very much well correlated to quad strength, to quadriceps strength. Okay. Spiega quadriceps għax titqis li għaw li mandu ebda għarfin. Okay, il-quadriceps huwa l-muscle kbir tal-koxxa tal-naħa ta' qoddim. Ġifieri huwa muscle li għandu x'jaqsam ħafna mal-mobilità tiegħek, ma kemm inti kapaċi tiċċaqlaq, ma kemm inti kapaċi tagħmel ċertu forza. Ġifieri huwa a prime locomotor muscle. Tajjeb, issa. Naraw li iktar kemm ikollok quad strength tajjeb, relattivament, iktar hemm ċans li tkun indipendenti fl-ADS tiegħek, activities of daily living tiegħek, u iktar hemm ċans li tkun kapaċi tagħmel affarijiet oħra. Hemm ukoll xi studji li jgħidu jew jippruvaw. Il-preskrizzjoni ma f'dak il-każ x'inhi li inti tul ħajtek trabbi quad strength tajjeb. Jew li tibda la darba tala is-60 isma' aħjar tibda tagħmel naqas quads. Le. Inti l-iktar ħaġa importanti hija mela. The general recommendation is that some exercise is better than none at all. Tajjeb. Ġifieri, if you do not meet the recommended amounts, it would be better if you do. Okay. Imma jekk ma jnexxilekx, mhux problema. Ftit u aħjar milli xejn. Dik dejjem. Il-recommendation hija li tagħmel 150 to 300 minutes of moderate intensity exercise jew 75 to 150 minutes of vigorous exercise li huwa irrelatat ma' cardiovascular. Barra dak imbagħad 2 to 3 times a week fejn tagħmel xi forma ta' resistance training. Isu aktar ma mare, aktar speċjal preskrizzjoni li bdejt nisma' ma speċjal il-resistance training sar iktar importanti. Ħafna iktar importanti. Jekk tiftakar sa ftit 10 snin ilu naħseb anke ftit iktar. The main prescription kienet cardiovascular work. Go out for a walk, go out for a jog. Which is good. Better than nothing. Però dal-aħħar snin bidejna ndaħlu ħafna iktar dill-idea ta' resistance training fejn aħna nippruvaw kemm jista' jkun nżidu ċertu volum ta' massa muskolari għax aħna naraw li dak li tibni meta tkun żgħir wara li terġa' li jgħaddi ċertu żmien fl-irġiel għandikun l-age hija 60 jekk titċekkja u fin-nisa post-menopause fejn aħna nibdew decline ta' muscular mass. Meta muscular mass. Apparti il-problema tal-mobilità bil-quad strength, xi problemi oħrajn tippreżenta meta jkollok din id-degradazzjoni tal-muscle mass? Inti ovvjament imbagħad jekk inti aħna nħarsu lejha b'dak il-mod għax jekk inti għandek quad strength b'saħħtu, ifisser li probabbilment m'intix qiegħed ġo sodda, ifisser li probabbilment qiegħed kapaċi timxi, ifisser li probabbilment jekk inti kapaċi timxi, ġifieri n-nifs qed itik, kapaċi probabbilment titla' taraġ, allura again in-nifs qed itik, ġifieri on the whole, probabbilment is-sistema ħajkunu għadhom għaddejjin b'mod
deċenti, qed tifhem, ma jfissirx li inti qed għaddej b'mod bħalma kont f'żożitek, imma li l-kwalità ta' ħajtek li inti għadek relattivament indipendenti fl-affarijiet li tittamel ta' kuljum, fl-ADLs, tajjeb. U allura aħna naraw, tgħidli inti mhux fl-isport jgħid kif qed titkellem fuq geriatrics, sewwa. Iktar milli xejn aħna nħarsu leha as a what do we need to do when we're young, ħalli kemm jista' jkun malli mbagħad inżidu fl-età nkunu nistgħu nibqgħu għaddejjin b'mod. Kull rep hija bażikament investiment ugwali għal pensjoni fiżika. Bażikament. So inti ovvjament it will not preclude you from any other health issues, ovvjament. Ġifieri inti dan unfortunately you can't prevent everything. Hija impossibbli. Da m'hemmx one magic thing li ħadd tagħmel li ħadd tippreveni kollox. Imma inti tkun qiegħed tipprova li żżomm kemm jista' jkun dawk il-health years iktar fit-tul. Ma nafx jista' jkun li hija riċerka opaka u jew hija xi riċerka ftit vaga, però kont rajt li per esempio grip strength ukoll hija korrelata ma' longevity u xi ħaġa għalkemm ix-xjenza ta' longevity hija pjuttost. Eżatt. Ġifieri grip strength ukoll xi riċerka fuqha speċjalment on older adults, speċjalment għax it's easier to administer. Ġifieri meta inti tiġi biex tieħu grip strength measure, it's much easier ta' tieħu grip strength milli quad strength. Quad strength tarma dynamometer tittibotta kontriħ, it takes more effort out of the individual, etc. Bil-grip strength tittieħ manometer jaqbad jafas u spiċċatem. Allora, fil-riċerka jippruvaw isibu affarijiet li huma easily implementable għal professjonisti on the field. So allora ovvjament grip strength might be a bit of a easier thing to do. Però quad strength seems to show better correlation. Allora ħabba fek quad strength is still recommended. Biżjed minn 20 sena esperjenza ISS joffru għażla kbira ta' dwal plakek switchijiet u aċċessorji elettriċi ta' kwalità li jgħinuni nsib dak kollu li għandi bżonn għal dari u għal familti, żuruhom ġewwa x-showroom tagħhom l-imrieħel jew nkella fuq iss.com.mt. Hemm xi rakkomandazzjonijiet oħra għalfejn għax issa nixtieq ngħaddu għal ta' kif ħadd tibni spiex ta' ċertu massa, però qabel ma ngħaddu għal dik is-sezzjoni. Hemm raġunijiet oħrajn għalfejn bdiedem li forsi bħalissa qed jisma' dal-podcast u speċjalih training vera mhux priorità. Speċjal hemm xi ħaġa li tista' tgħid inti li taħseb twebbel lil dak li jkun li jisma' okay, forsi mhux priorità, forsi għandek business, forsi għandek xogħol, forsi għandek tfal, biex hemm affarijiet li jippreċedu f'dik il-lista, però għandek tkun fiżikament attiv għax ħanpoġġilek jekk ħanajdilek minn mod personali. Sewa. Għalija għax tagħmel dak kollu li nagħmel ħafna iktar faċli u tagħmilni nagħmelhom b'mod iktar attiv. Ħanpoġġilek li għalija personali hija xi ħaġa li tgħinni throughout my whole day. Sewwa. Fil-fatt hemm ħafna studju fuq ukoll l-effetti psikoloġiċi tal-eżerċizzju hija prescription f'ħafna. Ġieli kellek mument fejn mnallek l-isport? Li nista' ngħidlek żgur li l-mument li nieqaf nitrenja mhix it-tip li ta' persuna li ma nitrenjax. Il-mument li nibda naqbes 3-4 days, 5 days, nibda nħossni ħażin. X'tagħmel meta tmur holiday x'tagħmel inti? Ġermen xi mod xi ħaġa nsib x'nagħmel. Holiday ma tantx jiena t-tip ta' ħafna holidays imma mill-kantunira ta' jnejn ħares li tfajla biex inkunu ċari. Not holidays. Imma ħanpoġġielek hekk u anke l-kalendarju tal-isport jagħmilha esaġeratament diffiċli biex tkun tista' tieħu holidays, ix-xogħol tiegħi wkoll Malta mbagħad bil-klinik tagħna u hekk hija it makes it mbagħad malli jagħtaw bil-forsi li tinkunu jagħt hemm, qed tifhem, allura ovvjament diffiċli tieħu holidays. Imma apparti minn hekk jekk tieħu holiday, alright, ikun hemm 2-3 days fejn nieqaf imma mbagħad xi ħaġa b'xi mod. Immur ġirja jekk ikun hemm xi ġim ġol hotel imur nagħmel xi ħaġa ġol hotel, jew
U jekk le nsib xi sport żgħir x'nagħmel, ġifieri whatever it is, jew jekk jirnexxieli mur ma nafx kayaking, xi forma ta' attività fiżika, xi forma ta' attività. Dorian Yates, naħseb familjari ma' Dorian Yates. Dorian Yates kien naħseb 7-time Mr. Olympia kien jgħid li jekk trid anke fil-lok titrenja. Ejja. Ma' Dorian Yates wieħed minn dawk li kien famuż ukoll ħafna volum, ħafna training. Intensità. Ifimni, kien Karattru partikolari ħafna. ħafna. Segwejtu reċentament? Le. Issa li madux biex ta' fil-dinja tal-bodybuilding. Le, issa tjamel iktar podcast fej, titkellem biex ħajja wara id-dinja tal-bodybuilding. Li ovvjament hija interessanti ħafna, għax wara dak is-snin kollha ta' strapazz ta' kull xorta biex kien vera trasparenti fuq biex għax impatt kella fuq ħajtu, mbagħad kif irregola, kif biex ta' wara dik it-tidal wave, dik it-tsunami, kif reġaġi fuq sajħ. Ovvjament, meta titfallilek innisew dik it-tip ta' stress, titgħallem ħafna affarijiet u sar ħafna iktar għaref milli tistenna forsi kultant minħabba ċertu stereotipi li bodybuilder ikun. Mela, konet ngħidu la darba deċiżjoni hija isma' ħejjela nixtieq illi jkolli naqra iktar muskolatura. Tista' spjegalna nibdew bioloġikament meta inti tkun qed tibni l-muskoli x'ikun qed jiġri u forsi tinanka spjega tal-muskoli kif huma meta nħarsu lehom minn mikroskopju. Bażikament inti poġġu hekk. Meta tinħarsu lejn massa muskolari, aħna tinħarsu lejn hypertrophy. So, sa naħseb xi 30 sen ilu actually kienu jgħidu li forsi kien hemm xi element żgħir ta' hyperplasia wkoll. Hyperplasia hija li jiżdiedu n-numru ta' ċelloli tal-muskoli. Però the general consensus now is li ma tiġrix. U jekk tiġri, it happens in less than 5% of the amount of circumference added. Imma that being said, the general consensus is it doesn't happen in humans. Ġifieri ma jkunx hemm żieda ta' ċelloli. Eżatt. Ġifieri n-numru inti muscle ikun magħmul minn għandek il-skeletal muscle, u mbagħad ikollok il-fascicles li huma qishom bundles ta' fibers, u mbagħad għandek il-myofibril, u mbagħad bil-myofibril jiġi l-fiber waħdu. Ġifieri dak hemmhekk inti għandek dal-muscle dil-basic unit tal-muscle. Jekk taħares lej il-quadricep, taħares lej il-quadricep, u tara l-muskolu fl-interior tiegħu. Dali għadek kif iddeskrivejt inti huwa daw il-cables kollha li għaddej u kull cable għandha dan il-layer. Kieku kellek tħares lej, tista' b'mod bażiku tista' immaġinaħ isu għandek cable kbir ħafna. Diagram jekk jogħġbok? Jekk fit-skeletal muscle. Għandek isu cable kbir ħafna b'sections tal-biċċi tal-copper, u l-biċċi tal-copper jiġu ġifieri dak is-sections jiġu l-fascicles, u mbagħad the single strands tal-copper jiġu eżatt. Ġifieri hawnhekk talt kważi iktar l-isfel għax dan dak il-unit hemm dak jgħidu sarcomere hemmhekk. So ġifieri hemmhekk inti qed tara the basic unit tal-muscle fejn inti għandek. Emmorru fażi, mela, close up fuq il-bicep. Sewa, mela, dak huwa il-muscle. Il-muscle kif inhu taħt il-ġilda u marbut, ma nafx jekk il-terminu tajjeb, marbut mal-għadma. Qed naqblu. Sewa, dawk il-partijiet il-bojgħod x'inhuma? Daw hawnhekk, hemmhekk għandek it-tendon. Sewa. Ġifieri dak jaqbad il-muscle mal-għadma. Sewa. Mbagħad għandek il-muscle. Hawnhekk għandek din hija fascicle. Issa, mela, għax in-nies mhux qed jaraw ma xi qed tipponta, mela, inkwadra dak li huwa għadu kif qalilna li huwa l-fascicle, jekk jogħġbok, close fuq il-fascicle. Issa, dak il-fascicle huwa bundle ta' bundles biex niftehmu. Bundle ta' bundles oħrajn. Mbagħad inti ovvjament tara din dal-unit hawnhekk jiġi fascicle hemmhekk. Mbagħad hemmhekk inti għandek joħroġ minnu il-myofibril li huwa wieħed minn dak il-fibers. Ovvjament, mbagħad għandek is-sarcomere, imma s-sarcomere qed nidħlu f'livell li huwa the basic unit tal-muscle. Li huwa magħmul minn proteini. Proteini bażikament. Ġifieri jekk inti tħares leha, inti għandek dak l-lectin u l-myosin, dan huwa lectin u dak huwa l-myosin.
Okay. Dawk li jisom saqaj hemmhekk, they bridge onto the actin, Okay. jibbuttaw u jgħalqu fuq xuxin. U għalhekk jispiċċa jiċċaqlaq il-muscle għax dawk jibbridġja, jimmexxi, jerġa' jibbridġja, jmexxi, allura jgħalqu fuq xuxin. So each of these sarcomeres become shorter, allura il-muscle jiqsar in general. So allura jiġi jagħmel dik il-contraction. Jagħmel dik il-contraction. So jiġifieri inti tkun qed tara dawn il-isom bridges li jseħħu lactin myosin bridge li jaqbdu ma' xulxin jekk taraw jekk tirnexxilek tfittex li tarah jiċċaqlaq, it's quite a cool thing to see. It's like these feet which move really quickly and then jeżisti footage ta' mhux footage ta' muscle per se, a diagrammatic representation tagħha. Tkun makabru għal. Imma ifhimni naqra, it's quite an interesting thing. Mela, din meta nagħmlu hypertrophy Sewwa. li jibda jiġri huwa li dak il-fiber isir action, ġifieri dik iċ-ċellula issir action. Issa, meta xagħti kollu proklività iktar minn ħadd ieħor li jkun mibni. Dik il-proklività ġejja mill-fatt li jkollu dak il-kejbil li għadek kif kurajtna ikunu binatura action, jew kollu iktar minnhom. Ma nafx ngħidlek. Ix-xjenza da ma waslitx biex mhux ix-xjenza m'għadix li nista' ngħidlek żgur li hemm ħafna phenotypes ta' muscle, sewwa, ġifieri inti għandek type 1 fibers, type 2 fibers u type 2 jinqasmu f'type 2A u type 2X. Tajjeb. Tajjeb li ngħidu hija li dawn mhumiex type 1 huwa tip ġo kaxxa, dawn jeżistu fuq continuum. All right? Dawn it-tip ta' types, ġifieri dan jeżisti tip ta' testing li jgħidulu myosin heavy chain, isoform, xi ħaġa nsejt eżatt li x'ismu li bażikament jirrikjedi ċertu ammont ta' staining, so wow, intu tkun tista' tara x'tip ta' muscle fiber għandek quddiemek tajjeb. Issa ovvjament daw il-muscle fibers, il-phenotypes jiddeterminaw ukoll inti kemm inti kapaċi tkun tajjeb f'ċertu tip ta' xogħol. So ġifieri jekk inti bħala xeħta, nibdew bħala d-dera. Daw il-muscle fibers differenti li qed tispjega type 1, type 1 li jeżisti fuq continuum. Le kollha jeżistu fuq continuum. They're all on a continuum. Ġifieri type 1 huma slow twitch, għandhom ħafna iktar, ġifieri huma they can produce great force, massive amounts of force, but very slowly. Very resistant to fatigue. Tajjeb. And they are oxidative basically, ġifieri dawn jużaw l-ossiġnu biex jaħdmu. Bħala l-enerġija. Dawn qed ngħidu iktar ma jkollok minn dat tip ta' muscle fibers probabbli ħadkun aħjar għall-endurance, maratoni, hawn fit-tul. Eżatt, u dan ovvjament jinbidel ukoll ftit bit-training, ġifieri hemm evidenza li bl-eżerċizzju tista' iżżid ċertu tip. Ovvjament inti jekk il-phenotype tiegħek huwa li inti iktar għandek numru ta' type 2X, sewwa ħatkun minnek tip li mintix ħatkun daqsek kapaċi biex tagħmel affarijiet ta' endurance twil. Ħatkun ħafna iktar explosive. ħatkun ħafna iktar explosive. Għax imbagħad it-2X huma the other side of the coin, ġifieri, they're the other face of the coin. U bħala daqs daw il-fibers they're generally the same. So in appearance they change because some of them have more myoglobin. Myoglobin is a molecule which helps with the absorption of oxygen. Ġifieri type 1 ikollhom ħafna iktar myoglobin, fil-fatt ikunu iktar ħomor in appearance, u type 2X ikollhom inqas myoglobin u jkunu iktar bojot in appearance. That being said, ovvjament mhux ħadħares lihom u tirrealizza mal-ewwel, imma jekk inti tistejnhom tibda tara daqsxejn differenza. It-type 1s ikollhom iktar mitokondria, type 2X ikunu kapaċi jużaw iktar it-zokkor biex niftehmu. Allura ikunu kapaċi jtuk very fast, very quick energy. Very fast, very quick energy. Huma tipi ta' muskolaturi differenti. Ovvjament dawn skont it-tip ta' muskolatura li għandek ħajkollok attributi li waslu biex tkun aħjar f'ċertu sports mhux oħrajn u viċi versa. U apparti minn hekk kollha kemm aħna mbagħad għandna ċertu dominanza f'ċertu muskoli. Jiġifieri jekk ħanoħodlok naqra ta' għax ħajjiet ngħid. ċertu muskoli jkollhom ukoll ċertu iktar
numru ikbar ta' tip ta' fibers, ġifiri per eżempju, is-soleus li huwa wieħed mill-muskoli tal-pexxun biex niftehmu qiegħed fuq in-naħa ta' taħt huwa responsabbli milli jżommok wieqaf ħafna mid-drabi meta when you're standing still u anke meta tiġi biex timxi huwa responsabbli minn ħafna mill-moviment. Dak per eżempju għandu ħafna iktar type 1 fibers, għandu tendenza li jkollu ħafna iktar type 1. And that makes it adapted to be able to help you walk and long distance, etc. minn armajja. So, mela, issa, il-mistoqsija hija ta' kif iżid kif mela tistax iżid minn daw ċelluli tista' biss kabbarhom. Li l-proċess jissejjaħ hypertrophy. Hypertrophy, ifhimni. Dan huwa il-bażi ta' bażikament il-knowledge ta' ħafna minna li hu meta tmur il-ġim biex niftehmu. Tisponihom għal mechanical stress, sewwa. Frep ranges li huma issa sirna nafu li huma varji, sewwa, li m'għandekx għalfejn ikunu tradizzjonali 8 to 12, sewwa. Issa sirna inħarsu lejn 6 to 30. 30 repetition, però daw 30 repetition saħħa tal-argument irdu jkunu ta' ċertu intensità. Ta' ċertu intensità, ġifri aħna nkunu qegħdin inħarsu lejn volum ta' on average. Issa dan ovvjament inti iktar kemm titrenja da iktar jista' jinbidel. Imma on average nkunu qegħdin inħarsu 12 sets per week per muscle group. U il-muscle groups kollha jaqgħu speċa f'din il-kategorija. Ħafna minnhom iva, ma inti ovvjament skont it-training. Darek. Again, 12 sets qed nitkellmu ta' working sets. Jiġifieri mhux qed ngħidu tmur tagħmel l-ewwel set ikun warm up ikun ħafif u tgħoddu ma' 12 sets. Qed tifhem? Aħna qed ngħidu 12 sets li huma 12 sets tqal. Imma pereżempju darek u l-forearm għandhom bżonn l-istess ammont ta' xogħol jifillu l-istess ammont. Imma that being said, dawn jinbidel ukoll bil-volum ta' training. So bit-training status ta' dak li jkun. So ġifieri inti jista' jkun li sakemm tibda 6 jew 7 sets, qed tifhem? Ma rridux ninsew li dan recommendations huma general recommendations, dawn jinbidlu skont kemm inti trenjat. Jista' jkun li inti jkollok atleta li jkun ma nafx xi track sprinter jew xi track sprint cyclist, sewwa jkun qed jagħmlu affarijiet li jekk tipprova tapplikhom fuq ma nafx fuq il-general population ma jirnexxilux jikampa dak li jkun. Nara differenza wkoll bejn dak li kapaċi jagħmel pereżempju it-tip ta' sessions li nagħmel ma' l-jadran u t-tip ta' sessions li nagħmel ma' slema water polo. Ġifri ma tistax inti taqbad l-atleta tgħid the general recommendation is X, mela ħanaħdem ma' dak li jkun X. Tajjeb, inti tittara dak li jkun fixjat, tara li training status tiegħu, tara kemm għandu ċans jirkupra, tara kemm għandu ċans jaħdem. Ovvjament il-general population m'għandix il-privileġġ li jkollha lilek tgħidilha tqis u tiżen biex meta wieħed ikun għaddej b'din il-prova li iżid il-muskolatura. Kif jista' jkun jaf? Biex kemm għandu jagħmel? Le, ara, ovvjament inti li tittamel, jien dejjem nagħti recommendation li inti aħjar tibda b'daqsxejn inqas milli tibda guns blazing u tispiċċa jew tweġġa jew ma tkunx kapaċi terġa' titrenja, eċetera. Li nista' ngħidlek li nowadays is-sources of information tant huma vasti li it is very, very, very useful li inti dak li jkun jaqbad u jagħmel ftit riċerka jew ikellem li xi ħadd nowadays kemm hawn nies li huma kapaċi jgħinuk huma l-volum huwa kbir. So, basic recommendations. Nies li mhumiex atleti. Most of the time ma atleti naħdem. Mhux għax snob, it's just a question of my preference of what I like to work with. Għandek biżejjed jiena nieħu gost li jisek tieħu x-xjenza tal-affarijiet ħares li dak li jkun tittestjaħ taddih mill-blood lactate testing, physiological testing, bla bla bla. Li l-popolazzjoni ġenerali m'għandha ebda użu għalih essenzjalment. Sakemm inti m'intix qed tipprova ttejjeb il-performance tiegħek għal ċertu livell, naħseb li hija daqsxejn ta' ħela. Tifhem, ġifieri inti tista' tidħol f'ċertu affarijiet biex inti kemm jista' jkun tara daqsxejn fixjat, però ovvjament ma jkollokx għalfejn tidħol f'dak il-livell ta' dettall. Però fuq livell bażiku hemm affarijiet li għandhom li tajjeb jiġu monitored. Inti għaddej biex speċa
il-ħin li titfa' fil-ġim jew fl-eżerċizzju li tagħmel ikun kemm jista' jkun effiċjenti, kemm jista' jkun riżultati. Li tasal f'dak li sweet spot, okay, u forsi li sweet spot għal-general population kunna iktar wiesa u iktar biex ta' mux daqsek rigidu. Pero hemm metodu, per eżempju, jena kont għamil ħabta, kont nżomm sempliċi pitazz biex niftakar li l-aħħar darba l-squat kienet 100, mela jena nippruvaw 105 by 5 din id-darba. That's a very, very good way to start. So, għazzom daqxin ta' rekord ta' dak li jett ta'mel fil-ġim, għalli jintu kol tkun taf fej spiċċajt u fejn qed timmira li tmur li jmiss, tista' fuq l-istess pitazz tista' terġa' tmur għal din is-session RPE li konna qed nitkellmu fejn aħna ngħidu pereżempju dis-session kienet 8 jew 9 ħalli jiena malli nerġa' mur lura nara ngħid alright, dis-session kienet diffiċli għalija jew ma kienx daqshekk diffiċli għalija qed tifhem, ħalli jiena nkun nista' intella bil-mod il-mod u tara b'daqsxejn il-progress tiegħek. Tara daqsxejn il-progress tiegħek. Ħaġa oħra li nagħmel ma nafx jekk hiex lellu jien għandi l-opportunità nagħmel ntejjeb il-programm tiegħi. Ħaġa oħra li nagħmel li pereżempju naqbad bħalissa naqbad pereżempju niġri għal 20 minuta. U dejjem intella l-speed li nagħmel dawn l-20 minuta bihom. U mbagħad nagħmel monitoraġġ tal-heart rate. Blan li l-heart rate dejjem jinżel. Okay. Uwa, spiex ta' proġett tajjeb li nagħmel da. Mela. Qed jgħid li jekk il-sistema kardiovaskulari tiegħi hija qed mur għall aħjar jew le. Mela, tħalt f'daqsxejn f'suġġett daqsxejn ikkomplikat. Suġġett daqsxejn komplikat. Għandi dik it-tendenza. Għax jekk inti taqbad u dejjem ngħidu ħadd tmur tiġri 4 times a week. U dejjem ħadd tmur tiġri b'ċertu pass li huwa daqsxejn diffiċli. Nkunu din nħarsu offhand pala heart rate value nkunu qed nħarsu bej 165-175 beats. So that is considered as high intensity. Tajjeb. Moderate to high intensity. Meta taħdem f'dik iż-żona, you will generally tend to improve. But then after a while, if you keep doing that, you will probably plateau. So fil-fatt aħna issa fid-dinja ta' endurance, they push a lot polarized training. Fejn inti 80% of your training is done very, very, very slow, and 20% is done hard. So, issa, fuq il-mistoqsija li saqsejtni għax dejjem qed imur fuq tangent. Iva tista' tużaħħa bħala mod ta' kif timmonitorja li inti ovvjament qed tittejjeb il-ħin tiegħek, ovvjament hija ħaġa dejjem tajba li inti qed tittejjeb il-ħin tiegħek jew qed iżomm l-istess ħin u qed jonqos il-heart rate jurik li ġifieri bħala stress fuq ġismek qiegħed ovvjament tejbu jew qed isir iktar faċli. Però jiena ovvjament interessani cardiovascular health. Mhux hekk. Dak huwa Tista' tagħmilha li għandek ukoll daqsxejn problema li pereżempju jekk inti toħroġ heart rate is very well known li jiġi affettwat ħafna mis-sħana. So jiġifieri jekk inti toħroġ tiġri fi sħana hemm it-tendenza li tiċċaqlaq up to 10 beats. Mela jiena qed nistħi ngħidha, però ħekolli ngħidha minħabba xjenza u whatever, din nagħmilha fuq it-treadmill. Allura ma jimpurtax. Le għax hawnhekk hawn xi ultra runner u jgħid taħares li blik raħem ma dak. Insomma, peer pressure kien eddi. Ma jek namela fuq treadmill, conditions huma ħafna. Mela jekk inti żomm dejjem l-istess, ovvjament, idealment, dejjem tbiddel ftit tvarja ftit għax waħda mill-prinċipji ta' training hija variety, tajjeb, għax importanti li inti l-emmulaw tbiddel it-tip ta' training tiegħek ħalli l-istimulus dejjem ikun qiegħed ikun frisk. Allura inti mhux tadatta dak li kont qed tagħmel, anzi tibqa' għaddej titjib, sowa. Però iwa tista' tuża l-heart rate bħala a way to monitor if you're improving or not. U issa saret xi ħaġa li hija faċli ħafna tagħmel bil-gadgets kollha li qed ikun hawn. Yes. Dak it-tip ta' spex ta' monitoraġġ bażiku nħoggos nagħmel, mhux nħoggos nagħmel, insibu għax anke forsi jiena tip ta' bniedem li jekk ma jkollix mira
seba diffiċli tipo faċli nibda ngħid imma jien għalfejn imur qiegħed nitjieb jew le. U jekk nista' nara fuq biċ-ċakar tal-li Zitt il-pis. Zitt il-pis jew inqast mill-pis jew zitt il-pis termin ta' xniflaħ l-imbotta. Eżatt. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Per eżempju l-Italja għandhom dil-idea imma fissazzjoni fuq posture. Għandhom fissazzjoni fuq la postura. Kun jiridu. Imma nowadays sirna. Imma titkellem fuq il-mic, Mike saqsi fuq il-mic. Imma sirna ngħidu li there is no wrong posture per se. There is the only wrong posture is a prolonged one. So we're made to move. If you slouch for 1 minute, it's not going to kill you. Right. It's not going to cause problems. If you slouch for 8 hours, it's a problem. If you sit up super straight like this for 8 hours, it's just going to give you as many problems as... Is it? Yes, of course. Lim tip ta' isma' just so you know we're rolling, we're keeping this. Lim tip ta' problemi tik. Jekk inti kollok. Inti l-ar ħaġa li tista' tagħmel hija li dejjem tibqa' fl-istess pożizzjoni. L-ar ħaġa li tista' tagħmel. Ġifri inti. Anke l-marek tajli. Ok, nkomplu minn hemm aktar sejta jekk ġobkom. Thank you. Le, ma ovvjament inti l-iktar ħaġa importanti li għandek hija li tiċċaqla. Ġifieri the main recommendation every 20 minutes you look around and every hour you stand up and just walk a bit. Right. It can be just 1 minute. Ġifieri meta kolli xi nies il-klinik ngħidilhom ġifieri just jekk għandek xi fotokopi x'tagħmel qbad fotokopi ġej allura mur ġib naqri l-marja allura mur sat-tojli terġa' lura tifhem. Just ivvinta xi ħaġa biex inti tkun tista' tqum naqra ma tibqax dejjem bil-qiegħda. U kultant ħin biddel il-pożizzjoni li għad fiha, ġifieri jekk jiena flok dejjem qiegħed bil-qiegħda dritt kultant ħandur naqra fuq dal-ġemp u mbagħad ħandur naqra fuq il-ġemp ieħor l-importanti li jiena mhux. U naħseb di natura li nagħmlu ħafna minnha. Għax ovvjament imbagħad tibda tapplika l-pressjoni fuq area oħra, imma hija kultant tkun qiegħed taħdem. U tinsa. Titfa' l-monitor naqra l-ġemba. U kull ma nafx, jien naf kull email li jkollok tiftaħha fuq dak il-monitor lem. U tagħmel mingħajr ma tinduna minn 8 sigħat xogħol tkun għamilt 4 sigħat tħares hekk. Tħares lej ġemp. Li tispiċċam bat ovvjament nibdew naraw nies neck pain. Ġifieri inti l-iktar ħaġa importanti hija li kemm jista' jkun kultant ħin tqumu tiċċaqlaq daqsxejn. Li tkun slawx hekk nimmaġina anke tagħmel stress fuq l-organi, le? Iva, imma ovvjament l-importanti li inti kif qed nitkellmu li inti if you slouch il-volum ta' fejn għandu fejn jiftaħ daqsxejn il-pulmun jonqos, ġifieri dik hija xi ħaġa li anke aħna bħala fiżjows naħdmu wkoll ġol ITU. Sewwa, ġifieri dik hija mhux ġifieri hemm il-kollegi tiegħi li jaħdmu fl-ITU, hemm aħna naħdmu fil-medical wards ukoll. And breathing is one of our main areas ukoll. L-Ingilterra ġifieri anka il-fiżjows ibidlu wkoll jieħdu ħsieb kultant is-settings tal-ventilator. Sewwa, ġol ITU. Okay. Ġifieri ovvjament it's a mechanical thing, as breathing is a mechanical function. So there are muscles pulling your rib cage up, which creates a negative pressure, which opens up your lungs, and then once you push, they let go, these muscles let go, the ribs spring back down and they push back down the lung. It's purely a mechanical thing. So il-posture is going to change also the way you breathe. Il-konklużjoni hija li m'għandix bżonn ikollha daqshekk il-fissazzjoni fuq il-posture. Li inti dejjem ħadkun dritt, hija iktar importanti li inti you maintain that mobility in a constant way, ġifieri by exercising, by doing multiple tasks, etc. U li kemm jista' jkun ma tibqax fiss f'pożizzjoni waħda. Għax għamilna ta' din il-fissazzjoni fuq il-posture. Mux qed ngħidlek li tajjeb ma nafx tittefa' ganċ ġurnata. Ġifieri dik mhix that's not the takeaway minn din laqqas xejn. Ġifieri jekk inti tista' you keep a better posture dejjem aħjar. Però ma jridx ikun hemm dil-fissazzjoni li jsek
torbot kien hemm żmien u mbagħad kienu ġew dal-reklami dal-braces biex iżżomm darek lura u dal-affarijiet. You're way better off going to the gym, exercising a bit, getting stronger in your posterior chain, tkun daqsxejn iktar b'saħħtek u daqshekk. Jiena darba kelli problema, xina għamilt żmien kont nikteb ħafna biex kien xogħol li nikteb. U allura kont inqatta ġili 14 sija nikteb. U kont nibqa' biex f'din mawiex il-qudim, ma konx u minħabba li l-kitbajja pjuttost stressful ħafna iktar mill-li tinstema, kont nispiċċaw kol bispalla hija l-fuqek tens li mhux se tiġi l-idea li jmiss. U il-konsegwenza ta' da kollu kien dwar xi ġimgħa għaddejjek bdew juġawni ħafna il-ġogi. Il-ġogi. U ma bdejx nifhem biex mortant id-dentist ma seta' jsib xejn. Il-ġogi fl-ma il-ġo. Temperament ġogi u ma joints, bdejt ngħid tim ġogi. Xejdu. Bl-Ingliż temperament TMJ. U kelli ma konx naf. U qas it-tobba ma setawx jifmu x'għandi. Sawa, ġiri ħadd minnhom ma qalli isma' għandekx problema ta' posture, inti qed toqgħod l-istess ġurnata sieħa. Mbagħad dak iż-żmien kont skoprejt il-wieħed Elliot Hals. Taf minnu Elliot Hals? Da Elliot Hals kien spiex ta' dan il-fitness expert li overtime mbagħad sar isu verżjoni banali ta' Andrew Tate u kol spiex overtime vera mara l-art, beda vera tajjeb imma d-deġena, insomma. U da kellu video fuq din il-ħaġa li inti meta jkollok ċertu tip ta' posture li iżommu għal żmien twil, jaffettwalek il-muskulatura ta' wiċċek. Mort il-ġim u bdejt nagħmel supinated grip deadlift bil-kontrek, infetaħ sidri u kont tajjeb. Uħriġt mill-ġim tajjeb. Wara ġimgħat, ġifieri kienet vera bdejt hemmhekk napprezza speċa il-mekkanika tal-bioloġija tal-ġisem x'inhi. Torbot ma' dak li qed li ġifieri kemm hi importanti li titrenja, tifhem ġifieri f'dal-affarijiet it's super important. Aħjar taqbad tmur tagħmel anything li jkun. L-importanti qed tiċċaqlaq daqsxejn tiċċaqlaq. Il-ħaġa però li dak żmien kont nitrenja. Pero kont nitrenja kont nagħmel dak il-medi strong lifts 5x5 tafhmu għax ma kienx kolli ħafna ħin. U terġgħu tajt dak minħabba li kien ukoll kont fis-sajt fuq ovvjament. Kont biex ittella deadlift il-5 waħda biex kont iktar nafasom snini. Qatt ma sara jew hekk, però qatt speċa xorta l-uġieħ kien imajna waqt li kien kont nkun il-ġim u kienet iktar frustranti għax vera ma stajtx nifhem. Biex partikolarment mbagħad l-iktar għax inti waqt tkun qed tikteb kważi tkun aljenat. Mbagħad kif tieqaf. Immersive hu hija xi ħaġa immersive ħafna. U l-istess speċa bħal mbagħad immur dej il-mara suppost noħorġu ma nistax tax jistrawwiċċi Madonna taf xi ġani. U tiħu l-kata fasoma. Eventualment, skomprejt li problema mekkanika li kienet ġeja fil-verità minn dari. Fl-axħar mill-axħar. So, the wonders of the human biology. Mela, ħamorru issa ħankomplu il-kapitlu ta' kif għandek titrenja biex tibdi l-muskoli. Mela, tkellimna fuq rep ranges li għandhom ikunu bej 6 and 30. Kif tkun taf li set huwa set? Mela, ġeneralment li qed ngħidu li dak it-12 sets, dak ir-recommended 12 sets, ikunu working sets. U meta nkunu qed ngħidu working sets, aħna qed ngħidu qabel kienu jgħidu to failure. Ma għadniex inħarsu lejn daqshekk to failure, issa sirna nħarsu lejn reps in reserve jew RPE, okay? Reps in reserve hija meta inti tiġi within a range il-bot minn failure, Daw ġeneralment ikunu 3 to 5 reps li jistgħu jinslu anke 2 to 1. 3 to 5 reps away from failure. Away from failure. So reps in reserve. So meta inti tkun qiegħed in the heavier lower rep ranges, ġifieri 6, 8, inkunu qed inħarsu lejn 3, 4 reps in reserve. Meta inti tkun qed titla' lejn 30, tkun qed tipprova tnaqqas u dawk ir-reps in reserve isiru 1 jew 2. So ġieli anke 0. Ġifiri, ovvjament inti trid
tkun kapaċi li inti tgħid jiena dan huwa l-weight li ħanagħmel u tkun kapaċi bej wieħed u ieħor tistima daqsxejn tara daqsxejn dak il-weight x'ħajkun qed jikkawża bħala stimulus sewwa fejn ħadd tispiċċa tieqaf bħala reps in reserve biex niftehmu u inti mbagħad ovvjament tkun tista' tgħid jiena ħanagħmel dan huwa l-ewwel set minn dak it-12 u jien ħanagħmel 2 reps in reserve pereżempju sewwa. U hija xi ħaġa li hija predeterminata ġifieri. Iva, tiddeċidi qabel, ġifieri inti tgħid jiena I am going to train this week I am going to do these 12 sets sewwa with 2 reps in reserve. U jiena ħankun qed nifoka issa hawnhekk huwa fejn jidħol li idealment ikollok xagħti gwidak. Sewwa. Waħda mill-prinċipji kif tkellimna ta' training hija variety. Sewwa, variety jew tedium, ġifieri li inti ma tħallix li dejjem tirrepeti l-istess. Tajjeb. X'inhu l-iżvantaġġ ma li dejjem li inti mbagħad tadatta ruħek għal dak l-istimulus u ma tibqax timprovja. Il-muskoli. Eżatt, ġifieri inti anke exercise types iridu jinbidlu, training type irid jinbidel, ġifieri inti ma tistax dejjem taħdem fuq is-saħħa jew dejjem taħdem fuq hypertrophy. Ideally tmur ikollok blocks fejn tgħid jiena this 6-week block għandi dal-macrocycle, tal-macrocycle jien ħanaħdem fuq hypertrophy, eżempju. Il-macrocycle li jmiss jien ħanaħdem daqsxejn fuq strength. Il-macrocycle ta' wara, I'm going to improve my power output. U għetlek hypertrophy strength power output because that's the most traditional route to take. Il-distinzjoni bej strength to power output xini? Mela, strength hija the amount of force you can generate. In one movement. In one movement, the maximal amount of force, imma power hija strength over time, so force over time. So inti mbagħad għandek l-element ta' speed fiha. Okay. Ġifieri power mbagħad hija kemm inti kapaċi tiġġenera forza in a short time. Ġifieri it's an explosive kind of movement. Strength can be slow biex niftehmu and power is explosive. Mela biex tispjegalna biex nimmaġinawha, ikollok tgħidli eżerċizzju li huwa. Ħantik eżempju ċar, pereżempju waħda mill-affarijiet li nagħmlu li huwa bażi ta' testing li nagħmlu hija nfittxu DSI jgħidula Dynamic Strength Index. Tajjeb. Issa, id-DSI hija a comparison bejn il-forza li inti kapaċi tiġġenera mela deadlift. Għandek idea x'inhi deadlift mela. Deadlift imma fixed, an isometric deadlift. Ġifieri jiena qiegħed fuq ġiex force plates jgħidulhom li huma qishom ġiex weighing scales fancy ħafna, sewwa, u qed tiġbed il fuq kemm għandek saħħa. Imma ovvjament dan mhu ħajċaqlaq xejn għax you're pulling against a fixed force. Sewwa. So hemmhekk inti it might take a long time for you to arrive to your peak strength, to the peak force. So that is us measuring your strength. Biex nikkalkulaw DSI mbagħad nagħmlu wkoll dak li jgħidu la counter movement jump li bażikament hija jump you drop and you jump as quick as you can. Ġifieri idejk fuq ħafna drabi hands on hips ġieli nagħmluha bidejna jiċċal ukoll fejn inti tagħmel qabża kemm jista' jkun għolja. Ġieli tara tal-NBA jagħmluha jew tal-NFL jagħmluha bil-vertex. Imma dan tista' tagħmilha fuq set force plates, tajjeb. U aħna naraw il-peak force li tkun ħlaqt, il-concentric peak force li tkun ħlaqt, ġifieri kemm tkun ħlaqt saħħa minn mal-art biex inti taqbes. Tajjeb, u naraw il-peak force li tkun ħlaqt meta tkun qiegħed tiġbed kontra fixed force fid-deadlift biex jgħidu l-isometric mid-thigh pull. Tajjeb, isometric mid-thigh pull. Malli nikkumparawhom aħna nħorġu ratio. And that will give us an idea of how predisposed to generating power or predisposed to generating strength you are. So, jekk ħanaraw weightlifter, jew ħanaraw mhux weightlifter, ħjar intik powerlifter, xatt li qed jagħmel massive weights ma mingħajr bżonn li jkun super explosive. Sewwa, aħna ħanaraw li dak ir-ratio ħajonqos għax ikun iktar il-counter movement jump mhux jiġġenera l-istess ammont ta' forza daqs kemm qed jiġġenera fl-isometric mid-thigh pull. Tajjeb. So hemmhekk aħna tngħidu mela dan he is predisposed towards strength generation. Għax il-strength li qed joħloq m'għandux għalfejn joħolqu within a very short span of time. Super fast. Mentri mbagħad meta tara pereżempju xi basketball player, football player, dawn li jkunu extremely explosive, tajjeb, anka weightlifters. Olympic weightlifters. Weightlifters ukoll. Snatch. Eżatt. Dawn mbagħad ikollhom
DSIs li jkunu iktar olin, għax the force they're generating within the counter movement jump is closer to the force they are able to generate within the isometric mid-thigh pull. So power equals strength over time? Force divided by time. Power equals force divided by time. Yeah. But which means strength equals force? It's force, yes. Strength equals force. Okay. Okay. Yeah, għamilt equation, l-għu waħda fajti. Mela, okay, so u konna nitkellmu fuq il-microcycles. Li interessanti u koll li din DSI within your periodization kif konna nitkellmu fuq dal-macrocycles tajtin, that is variable. So per eżempju, ġili konna nis li jkunu għedin fil-pre-season u aħna naħdmu biex to work on a base of strength. So għemmek aħna nkunu għedin ninfittxu li DSI taħħom minn waqqawħ, innizluħ l-isfel. Tajjeb, meta mbagħad aħna din naslu iktar viċin tal-lejl l-istaġun, nibdew nippruvaw nerġgħu ntellawh. Sewwa, ġifieri ovvjament within their phenotype m'intix ħadmur minn phenotype ta' m'intix ħadd issib xi ħadd li huwa fil-li kien fir-ranges ta' weightlift ta' powerlifter u fil-li f'daqqa waħda qed tara ranges ta' footballer. Ġifieri dak tibdil mhux ħajkun daqshekk drastiku, imma tara dik il-varjanza, tara dik il-change. U inti tkun tista' tibda tipprogramma b'dak il-mod. Bnidem normali għandu bżonn jagħmel dan tip ta' programmazzjoni? Ma naħsibx li huwa il-każ. Inti l-importanti li qed tara li inti qed titjieb week on week, year on year, li hija aktar importanti, year on year, fil-ammont ta' saħħa li qed tiġġenera u fl-ammont ta' forza. Ovvjament hemm nies li jisuqu tejbu saħħa fiżika tagħhom. Forsi ukoll minkejja li qatt mhux se jsiru Olympians jiddeċidu li joħduha b'serjetà kbira. Hemm punt fejn għandhom jażlu li jkun hemm deloading. Deloading dejjem jiġifieri inti jekk ħajkun hemm momenti you should never be training consistently hard. That is something that will obviously hinder your adaptation. Rest is another cornerstone of training. Okay. It's very, very important. How do you know when you're about to overheat? The best way, the easiest way is to program within your program have weeks where you're going to deload. Dejjem. You pre-program them. Okay. Tifhem tgħid jiena ħanagħmel 5 weeks of work, 1 week of deload. Tajjeb. Issa daw jinbidlu skont kemm qed tagħmel volum ta' training. Jinbidel. So ġifieri meta ħadd tagħmelhom pereżempju meta nkunu qegħdin fil-pre-season ma' Sliema, ħantik eżempju ma' Sliema il-pre-season tagħna twil ħafna relattivament. Ikun hemm jekk inkunu għaddejn minn blok fejn ikun qawwi nitfa' deload kważi every 2 weeks. Fejn jiena nafasom daqsxejn 2 weeks, 1 week, I bring them down 2 weeks, 1 week, 2 weeks, 1 week. Ħalli jena nħalli daqsxejn. U jkunu konxi li għaddejjin minn dan ir-ritmu jew jien ngħidilhom. Ġifri ma ħatkun iktar jibsa. Iva, u apparti minn hekk jibdew ħossuhom ukoll. Għax jiena f'session waħda nipprova kemm jista' jkun ma nkissirhomx. Qed tifhem, però cumulatively by the end of the second week tibda tara li their mood is changing. Meta jiġu training, they're not as cheery, they're not. Le, jgħidulek hello, ġifri ma naslux f'dak il-punt, sewwa. Imma tkun qed tibda bil-mod tagħmel daqsxejn dak li jgħidulu functional overreaching. Issa, ħanipprova niddivorzja speċa mill-bżonn ta' programmazzjoni. Forsi dak li jkun m'għandux ċans jiktar programm. Hemm affarijiet li huma indikattivi li qiegħed f'xi xifer u jaqbel inti timxi lura. Ara, the most basic thing, jekk inti qed tasal li qed tmur il-ġim. So, qed tara li l-weights li qed tittella m'għadhomx dak li kienu. Jekk inti qed tarak li m'intix qiegħed jirnexxielek m'għandekx aptit iktar tmur il-ġim. M'għandekx aptit iktar qed tbagħti biex tqum minn ġos sodda, eċetera. Dan l-affarijiet huma kollha indikattivi li jisma' xi ħaġa you're overdoing it. Li tbagħti kontinwament. Għax naħseb darba fil-tajjeb li. Darba fil ma ġara xejn, imma jekk inti in a continuous way, day on day, qed tarak sejjer lura, ovvjament hemmhekk
kważi you're on the verge of it being too late, ġifiri you're missing it. Tifhem? Inti l-importanti li dejjem iżżomm ċertu ammont ta' bilanċ. Unfortunately, as much as I'd like to tell you, there is this really great way to do it. At the end of the day, balance is the best thing you can have. Ġifiri inti inti tmur, titrenja, you fatigue acutely, ġifiri li inti f'dak il-moment għajjejt, un bat għada ma nista' nerġa' mmur nitrenja. Qed tifhem jew jekk jiena nitrenja ġurnata iwa ġurnata le ma li ħanerġa' mmur biex nerġa' nitrenja, nista' nerġa' nitrenja. Qed tifhem minix qiegħed f'kundizzjoni li jiena tant jien imkisser li ma nistax nerġa' nitrenja. Tifhem ġifri ma li inti tibda tara dan l-affarijiet li inti qegħdin jitfgħu f'pożizzjoni li ma tkunx tista' jirnexxielek taf li you're overdoing it daqsxejn. Però onestament, naħseb li nowadays, jekk dak li jkun irid imur jitrenja u jitrenja waħdu hija ħaġa tajba. Però dejjem nagħti il-pari li l-ewwel darba li tmur titrenja jekk inti qatt ma trenjajt fajtek, qatt ma għamilt xejn, nagħti il-pari li tmur tinvesti daqsxejn fik innifsek li inti jixati gwidak fil-bidu. Fl-istess ħin titeduka ruħek ukoll. Ħalli inti tkun kapaċi tara dak li qed jagħmel miegħek, tibda tara f'għalfejn qed jagħmlu. Però hija importanti li nsibu ċertu għajnuna minn professjonisti li huma f'dal qasam. Għax at the end of the day, it makes it safer, makes it easier, we learn much quicker, għax inti anka squat, all right, let's squat, tajjeb. Però ma li mbagħad tibda titfal pis fuq darek, tfajt squat ta' xi ħaġa li daqsxejn hija compound hija xi ħaġa iktar komplessa, ma nkaffariet iktar bażiċi. U li jidħol ligo mbagħad fin-nofs tal-iskwat. Ukoll, qed tifhem u apparti minn hekk nkaffariet basic gym safety protocols, per eżempju, kif titfal ġiex dumbbells fuq saqajk biex ittellaħħom meta tiġi biex tagħmel dumbbell press. Affarijiet li għal min ikun avvanzat jinstamaw bla sens. U l-squat naħseb interessanti għax hija waħda mill-iktar naħseb eżerċizzi li tisma' teoriji differenti dwarha. Li l-ewwel break from the knees, break from the butt, don't go below 90. If you don't go below 90, you're not even squatting, bro. Speċa it-tfajla tiegħi tmur il-Pilates, per eżempju, jolwa squat li totalment differenti. Speċa ikun hemm dan id-dibattitu biex fil-fema tiegħek l-squat kif għandna we are looking at tools. Dik li hija il-problema b'dan l-argument. We are looking at tools. Jekk inti għandek ħanpoġġielek hekk. Jekk inti għandek if you want to focus on quads, your knees need to go beyond your toes. Against what everyone says li jew dak li kienu jgħidu qabel fejn inti knees should not go beyond toes. If you're focusing on your posterior chain, then you need to load further back onto your heels. Tifhem? Inti qed tħares lejn it's a tool. It's a way to get to it's a means to get to an end. So a squat is a means to an end. There is no one way. What do you want to achieve? Which muscle do you want to really target? What are you trying to target? If you're trying to target X, you're going to do this type of squat. If you're going to target Y, maybe this type of squat is a bit better for targeting Y. So, ħafna teoriji imma jibqgħu dawk. Teoriji. Dasab il-bizza tal-squat li minħabba li compound u tinvolvi l-irkoppa li ġeneralment hija waħda mill-ewwel affarijiet li tmur inti u tikber. Biex ta' apparti li dak li qed tipprova inti tasal għalih, forsi quad strength, posterior chain strength, u wkoll qed tipprova tevita. Kif li ifhimni, ma at the end of the day, again, you always start low, you learn slowly, progressive overload, kif dejjem ngħidu, a little bit at a time, mhux taqbad illum għamil 30 għadha ħanamel 120. Tefhem ġifri inti dejjem iżid bil-mod il-mod, you put all the safety measures in place. Però that being said, at the end of the day, sometimes you do get hurt at the gym. Tifhem, ġifri you're going to do your absolute best never to get hurt. But if you run. X'inhi l-iktar ħaġa li ġalli nies iweġġaw il-gym? Naħseb jien l-ar ħaġa li nagħmlu hija this thing of spikes in load. Ġifieri pereżempju tkun mort holiday għal ġimagħtej, ma trenjajx ġimagħtej, ġejt lura u rġejt bad nitrenja kif kont qed nitrenja qabel ma tlaqt. Sewwa, ġifieri spikes in load huma l-ar ħaġa li tista' tagħmel. Inti dejjem jekk jiena waqaf tal-perjodu ta' żmien, ħanerġa' mbaxxi daqsxejn dak li kont qed nagħmel,
I'm going to be conservative the first couple of days. Muscle memory is actually a thing. Ġifieri muscle memory is not just something li jgħidu l-body. Eżatt, it's not bro science, perfect. It is actually a thing. Ġifieri inti nizzel bil-mod il-mod dak li kont tagħmel, 2, 3, 4 days of adaptation, ħalli inti terġa' tibda tħoss il-peace, etc. But ġibda bil-mod il-mod tasal fejn kont qabel. Tifhem? Imma l-importanti li whenever you're changing loads, you're ramping down and ramping up. Right. So, u din hija xi ħaġa li session RPEs, dak li konna qed nitkellmu fuq l-ewwel, jagħmilha tajjeb ħafna. Fejn inti tkun tista' peress qed tikkwantifika b'numru kemm huwa diffiċli dik is-session. So jien għamilt 120 minutes, għamilt 120 minutes twila. Għamilt 70 minutes times 8 u għandi that in arbitrary units. So għamela dik is-session kien fiha daqshekk. Mela jiena id-darba li ġejja ħanerġa' niġi tkun ximkien viċin, ma tistax tkun f'daqqa waħda ħafna iktar minn hekk, ma nistax nagħmel 3 sigħat. So 180 minutes times 8 or 9. I'm spike enormi fil-load. So SRP hija xi ħaġa li forsi dak li jkun jista' jimplementa. SRP? Session RP, Session Rate of Perceived Exertion. Right. So ġifieri hija xi ħaġa li hija cheap, tista' tagħmel Excel sheet, jew tista' tagħmel fuq il-pitazz, tgħid jien jew tagħmel Excel sheet aħjar, jiena naqra fan tal-Excel. Eżatt, wis eżaġerat tal-Excel. Fejn inti taqbad tagħmel table tinħalaq waħda, jinħalaq iċ-chart u il-graf waħdu u tibda tarhom dal-values tilajnu niżin. You input them tgħid jien għandi duration u għandi RPE. Tfajthom u kull darba qed jitla' li bar. Li jmiss jitla' li bar ieħor. Jiena nimmonitorja daqsxejn bej wieħed u ieħor u hekk m'għandekx bżonn gadgets, m'għandekx bżonn it's cheap, it works, you know? U b'dak il-mod you have a visual representation. And it's enough. And it's enough. And you have a visual representation. Fit-teżi in aquatic sports konna sibna li it is valid and reliable. Valid and reliable for monitoring load in aquatic sports, f'dal-kas in aquatic sports. Imma riċerka li turi it's valid and reliable in a huge variety of sports. Across discipline. Mela, frequency. Mela, kemm għandek titrenja fil-ġimgħa u ovvjament naf li m'hemmx any hard and fast rules set in stone, etc. Però recommendation. The recommendation is a minimum of 2 times. Tajjeb, the general recommendation. Resistance training, a minimum of 2 times. Issa. That being said, hemm xi pre-publication studies li ħarġu. Għadhom ma ħarġux li ħajħorġu. Li kienu qed jitkellmu fuqhom Dr. Mike Israetel u Dr. Milo Wolf. Daw għandhom YouTube channel u Renaissance Periodization. Renaissance Periodization. Very light-hearted, but very, very, very good science. Very good science. U jiddiskutu wkoll riċerka li qiegħda toħroġ, which is very, very nice. Ovvjament ikollhom peress li huma involuti ma' ċertu universitajiet ikollhom l-abilità jaraw riċerka li għadha ma ħarġitx li ħatkun ħatoħroġ sewwa. Rajna li frequency of stimulus hija iktar importanti milli volume of stimulus. So, jekk inti tista' you target a particular muscle more than once a week. So per eżempju dak 12 sets ikun qed nitkellmu samnihom 6 and 6. Okay. So the outcome generally is the same with less fatigue. So per eżempju, again, għawek unbat ovvjament jibda jidħol id-diskussjoni ta' which splits should you use, push, pull, legs, chest, bicep, tricep, shoulders. Million opinjoni għaw fuq, million opinjoni. At the end of the day, the best split is a split which can kind of target that muscle frequently enough to keep it growing or keep it activated in a way where it can recover at the same time. So, ġifiri, kważi, if you find a way, jekk int ħat titrenja twice a week, full body is the split to go. So, full body is the split to go. Għax inti għasek you're targeting each muscle group twice. Wow, għadek tkun workout twila ħafna mbagħad. Ovvjament inti ma tistax imbagħad tagħmel 12 sets għal kull muscle group hemmhekk. Tagħmel 12 sets għal kull muscle group across the week. Xa tagħmel? Ħatagħmel 12 sets chest, 12 sets push, ħanamlu ngħidu hekk, 12 sets back, 12 sets jew pull, 12 sets legs f'session waħda.
Nhar it-tlieta l-ġim. Toħroġ minn hemm. U l-ħin huwa impossibbli. Ġifieri inti l-importanti li kemm jista' jkun you try find 2-3 exercises of each one horizontal push, one vertical push, one horizontal pull, one vertical pull. U tgħid tagħmel ġiex exercises legs u tlaqtlem. Qed tifhem? U għandek ġiex sessions fejn għamilt. U għamilt pereżempju 4 sets of each, per eżempju. 3 settijiet jew 4 settijiet ta' kull wieħed. Again, this very much depends on your training status. Għax jekk inti qatt ma trenjajt. U ħatamel 4 working sets fuq dak il-grupp. U ħatoħroġ minn hemm bażwar, qed tifhem? So jista' jkun tibda b'2. Qed tifhem 2 working sets u tmur. Again, hawnhekk din hija xi ħaġa fejn I emphasize it a lot għax we underestimate kemm it's helpful initially li kollok xaħat jigwidak. We underestimate kemm hija importanti li tibda b'xi mod jigwidak xaħat għax inti għax aħna għandna l-tendenza u hija mhux kemm imur sal-ġim nintefa' fuq il-magni nagħmel 4 movimenti u tlaqtlem. Tista' imma at the end of the day jekk tista' għall-inqas tinvesti fik innifsek l-ewwel biċċa żgħira dejjem aħjar għax għall-inqas imbagħad dak il-mod inti tkun tista' tibqa tapplika dak li tallimt ma dak li jkun, maybe you touch base every 6 months, 3 months, ma dak li jkun, u jgħinek jigwidak biex iżid biċċa żgħira oħra. Tifhem? And you keep the cost as well relatively manageable fl-istess ħin. Fimt? Ma dak li ikun bdek gwidak u rik daqsxejn inti x'tista' tagħmel u x'ma tistax tagħmel u jtik dak it-tips ta' ovvjament you save yourself injury, you save yourself from a lot of issues. Qed ngħidu li l-frekwenza hija aktar importanti mill-volum, ġifieri li aktar importanti mill-volum. Le, mhix iktar importanti mill-volum, però jekk inti tapplika l-volum fuq ġurnata waħda, jew tapplika l-volum taqsmu fuq jumej, ġeneralment naraw li il-kwalità ta' dak il-volum ikun aħjar u il-fatigue li induced by that volume is lower. U f'dak il-każ il-hypertrophy kif jiġi affettwat? Ġeneralment it's equal, ġifieri li equal to a little bit better. Però mainly it's equal. U dik li hija tajba ġifieri li inti m'għandekx għalfejn tmur il-ġim titkisser, that's the key. L-upside hija dik. Li il-ġim ma jfottilekx il-qiegħa ta' ħajtek essenzjalment. Ġifieri inti l-idea hija li kemm jista' jkun you have to train hard. To grow, you have to train hard for sure. Imma the most important thing is that you can train hard over a long period of time. Right. You can't increase muscle size or increase strength or increase athletic performance over a month. Right. You're going to have to increase it over years. Right. Allora, ovvjament, jekk inti l-approach tiegħek ħajkun qed iwaslek li inti ħallik tkun kapaċi titrenja dak is-snin, hija dejjem aħjar. Kif timmonitorja jekk inti qed iżid muscle size? Muscle size ewwel ħaġa ħad tagħmel hija jew circumferences. Circumferences. Inch tape. Inch tape. Tista' tmur tieħu DEXA scan. Imma minn ħajmur jħodlok DEXA scan. X'idi DEXA scan? DEXA scan hija tip ta' scan li jieħdu li mbagħad ikun qed jieħdu cross sections ta' ċertu areas tal-ġisem biex ikunu jistgħu jkejlu visually kemm għandek cross section ħoxna tal-muscle biex niftehmu. U għalfejn ma jmorrux in-nies jieħdu DEXA scan għax hija expensive ħafna. Mhux ħafna, ma it's expensive imma beyond the point. U għax inti anke fil-mera ħatarak li qed iżid ċertu ammont ta' pis, qed iżid ċertu jew fuq it goes beyond the scope. DEXA scans jintużaw ħafna mid-drabi jew ultra elite athletes fejn ikun f'sports li tkun trid ċertu ammont ta' body composition control, boxing, dal-affarijiet. Jew inkella jkunu nies li qed jagħmlu xi riċerka. Research based. Għax at the end of the day, inti jekk qed tara biex jekk inti ħadd tagħmel 6-week intervention. Jista' jkun li b'circumference tara change. 6-week intervention hija. Ngħidu study, qed tagħmel study. Inti qed tagħmel study biex tittestja ċertu ammont ta' hypertrophy, u qed tagħmel 6-week interventions. Fuq 6 ġimgħat qed tara dan l-intervention li qed tagħmel dal-protokoll li ħadd implementa x'differenza ħajamel. Jista' jkun li fuq l-inch tape tara ħamma b'mod żgħir ħafna u għandek margin of error ħafna ikbar, ma bid-DEXA scan tista' tkun ħafna iktar preċiż. Għalmin forsi ilu jitrenja ftit u wasal isu fi plateau ma jafx biex tħossu forsi iktar b'saħħtu fil-ġim u hekk u
jista' jkun li qed iżid xi ħaġa. Ifexa jien inħoss li ħafna nies jitilfu l-interess kważi meta jiġu f'dak il-punt fejn qishom iħossu Mhux nimprovja aktar. U naħseb l-aqwa mod li inti tikkumbattiha dik il-dilemma jew dik il-perceived plateau hija billi tkejjel xi ħaġa li tajlek les ma għadek mhux il-qudiem ma bil-mod. U forsi tik naqra minna f'entużjażmu biex tkompli. Però onestament naħseb li the key if you want to keep going all the time is find something you like to do. Find something where you can have some variety and do that. Qed tifhem, ġifieri jekk inti taqbad u tgħid jiena qed immur il-gym biex immur il-gym, qed tifhem biex ngħid biex inżomm healthy imma jiena l-gym ma tantx jogħġobni. All right, fil-bidu tibda you keep yourself going għax tkun qed tagħmel ħafna affarijiet li għandhom x'jaqsmu ma li qed tarak timprovi, qed tarak titjib. Ma li mbagħad jipplato, mbagħad jista' jkun tidef l-interess. So aħjar tagħżel xi ħaġa li tieħu gost tagħmel, qed tifhem, u tibqa' għaddej b'dik. Qed tifhem ġifri jekk li qed nipprova ngħid huwa. Żur Vini e Capricci by Abram ġewwa Għawdex għall-lifjen ġobnijiet laħmijiet imbejjed kif ukoll wieħed mill-whiskies favoriti tiegħi il-Jericho tal-Lost Distillery. Idħol www.viniecapricci.com. Mhux bil-fors tmur il-ġim. Mhux għażel xi ħaġa li tieħu gost tagħmel, pereżempju din xi ħaġa l-interessanti ħafna li Malta jisna għandna ħafna nies imorru l-ġim. Għandna ħafna nies imorru l-ġim. It's like within our culture. Anka bħala ammont ta' gyms, għandna numru ta' gyms kbir relattivament għad-densità tagħna. That being said, mbagħad per eżempju, m'għandniex daqshekk kultura ta' sport fejn in-nies jgħidulek ħaġa li timpressjona ħafna, speċjalment l-Eastern European coaches. L-ewwel ħaġa li jsaqsuk hija what was your sport? Meta inti x'kont titrenja? Dik hija question number one. Anka lilek, ġifieri jekk tmur bħala coach jew tmur bħala physio, what was your sport? It is one of their għalihom hija ovvja li inti kellek xi sport f'ħajtek qabel, qed tifhem. U aħna naħseb dik ma tantx għandna. Jisna hija xi ħaġa interessanti li nnotajt hija xi ħaġa li ta' min nippruvaw nibdew nibbuttaw li ikollna ċertu ammont ta' exposure lejn in-nies fl-iskejjel u il-kultura ma tal-għawm u tal-water polo kif inhi Malta? Ħane, jan poġilek, hija kultura b'saħħitha relattivament. Hemm pajjiżi oħra li għandhom kultura iktar b'saħħitha, pereżempju l-Montenegro, qed ngħidlek. Fejn qed naħdem jien bħalissa jarak tidħol ġo taxi u tkun bil-flok ta' tim, ikun jgħidlek ħellabtu ma nafx dakinhar u mortu tajjeb dak ma s-suxxu tiegħek u ġifri waqt li għad fit-taxi qed tifhem. Embedded fil-kultura tagħhom. Embedded fil-kultura tagħhom qed tifhem. Però aħna għandna kultura sabiħa wkoll, ġifri anke meta jiġu l-barranin biex jilagħbu, they enjoy the supporters, they enjoy how passionate the supporters are, they enjoy kemm jiġu jaraw il-nies il-lob qed tifhem, ġifri l-Italja pereżempju ma tantx tara supporters. Ma tantx ikun hemm supporters. Hawnhekk Malta nimlew l-istands kollha jkun hemm kulħadd jgħid letteralment lest biex għall-logħba environment sabiħ ħafna sabiħ. Jiġifieri inti qed tgħid li bħala livell ta' entużjażmu huwa għoli. Għoli ħafna. Però bħala nies li jipparteċipaw huwa iżgħar pereżempju minn Montenegro. Ifhimni, pereżempju, għax ovvjament, pereżempju għalihom għall-Montenegrini hija it's the first sport. Da kull villaġġ żgħir li qiegħdin daw għandhom area jisimha Boka Bay li hija bażikament dal-Galf fejn hemm il-baħar jidħol u jisu kollox magħluq. U kull villaġġ żgħir separated by 2 kilometers għandu 1 or 2 water polo pitches ġol baħar. Qed tifhem ġol baħar ikunu. Ġifieri anke għandhom jilagħbu bejniethom ukoll, ġifieri fis-sajf. ħafna tfal ħin kollu jilagħbu. Le, ġifieri it's very, very common. But jibdew jgħidulek dak il-pitch fejn beda il-Player X li mbagħad spiċċa jilgħab ma nafx ma' Serbja jew. Dawk huma l-heroes tagħhom essenzjalment. Huma letteralment jgħidulek hawnhekk beda Zlokovic, hawnhekk beda Jefovic, hawnhekk beda Jokic, hawnhekk beda u jibdew jsemmulek l-ismijiet tal-plejers li jkunu jiftakruhom meta kienu tfal. You know, jiftakruhom jibdew. Interessanti għadi li għattajtex.
jiena rajt frekwenza ta' nies li iktar timor il-ġim iktar madda żmien biex ta' li il-kultura tal-fitness Malta żdiedet ħafna. li hija xi ħaġa tajba, speċjalment. Naħseb fi żmien fejn inti kont nara hemmhekk il-Fort Fitness, naħseb kien minn dak iż-żmien law l-ammont ta' gyms li hawn. Ukoll sploda. U l-interess fil-fitness u interessanti meta tikkorrola mal-fatt li aħna ma nafx għadniex aħna għadna l-iktar nies obeżi tal-Ewropa jew biex ma nafx dik tjebiċ, imma jisu il-kultura ma nafx kux iċ-ċiriki tiegħi, ma ħafna nies naf li sa jiklu aħjar. Però naħseb dik kienet worldwide thing ukoll. Daqxejn, kien hemm bil-Bandru Huberman u Attila nsejt xkun jom, x'ismu jew xkun jom, Dr. Attila. Peter Attila. Peter Attila, eżatt. Ġifieri daw jisom dej pushed kważi a cultural shift ukoll. L-notajt li huwa interessanti li meta kont żgħir speċa dejjem mux dejjem, kondi frekwenta nis li huma pereżempju artisti jew akademiċi u hekk li jisom li kienu jħarsu lej li inti ikollok affinità training bħala xi ħaġa li hija negattiva hija vanituża spiega. Però llum il-ġurnata u naħseb minħabba nies bħal Huberman u bħal Peter Attila li jista' jispjegalek l-affarijiet jew bħal bad tagħmel inti b'mod iktar xjentifiku iktar mirqum. Biex tagħmilha ħafna iktar, tappella ħafna iktar. U naħseb sirna nifhmu wkoll kemm hija importanti li inti tuħu ħsieb tiegħek innifsek b'dan l-interventions ukoll. Ġifieri interventions fiseb bit-training u dan l-affarijiet bli tikol aħjar, eċetera, eċetera. Fuq il-frekwenza naħseb ftehemna, però dibtet mistoqsija relatata, għaxek inti tkun tagħmel per sport, għajdu saħat l-argument inti ġudoka, per esempio, inti essenzjalment, meta tmur training b'ċertu livell probabbli tmur training kull jum, qed tħaddem essenzjalment l-istess muskoli, l-istess set ta' muskoli. Allora kif x'in il-preskrizzjoni f'dak il-każ? F'dak il-każ imbagħad inti tkun qed tagħmel il-gym work tiegħek ikun jagħti hemmhekk to work hand in hand ma dak li qed tagħmel Imma jekk insa l-gym work momentarjament. Jekk naqbdu purament training tiegħek, illi inti qed tħaddem dejjem l-istess set ta' muskoli. L-irkupru f'dak il-każ. Però inti dejjem jekk inti qed titrenja f'ċertu livell. Qatt m'inti ħadd tkun qed tagħmel l-istess tip ta' xogħol day in day out. Day in day out. There will be variance. Dejjem ħajbidlu. Llum ħanaħdmu fuq ma nafx, ħanprova antik eżempju. Antik eżempju bla. Dal-għodu ħanaħdmu fuq aerobic capacity. So, kemm inti kapaċi tmur, so ħanomu fit-tul imma ħanomu bil-mod. Lejla ħanaħdmu għax swimming u water polo u synchronized swimming. Huge volumes. They are sports where the time in water is very much pushed for. So ngħidu fil-għodu mort twil. Aerobic work. Mbagħad fil-għaxija ħanamlu leg work u technique. Mbagħad Tuesday morning ħanaħdmu fuq anaerobic capacity jew aerobic power. So hemmhekk you're going short and you're going hard. Tifhem? Mbagħad fil-għaxija ħanamlu daqsxejn tactical work. Tifhem? So inti dejjem inti mhux qed tmur il-pool u dejjem qed tagħmel l-istess ħaġa. Inti dejjem qed tmur il-pool u dejjem qed tvarja fl-affarijiet li għandek bżonn tolqot. So, specialment f'team sport palmu water polo, il-karatteristiċi, the physiological characteristics and the technical characteristics li tikollok huma varjati ħafna. You need to be strong, you need to have good aerobic power, good aerobic capacity, good anaerobic capacity. Allora, tittaħdem fuq numru ta' parametri separati f'momenti separati. So, allora inti għatmin taħat tkun qed tmur tagħmel dejjem l-istess ħaġa u tkun qed tipprogramma b'mod li inti dejjem qed tipprova iżżewweġ l-affarijiet ma' xulxin. Ħalli inti minn ħaġa you lead to another u dik tkun għamilta l-raġuni biex tipprepara dak li jkun għall-session li jmiss, u mbagħad is-session li jmiss ħan nagħmel dik ħalli jiena naħdem fuq din, u mbagħad din ħatwassalni għal li jmiss issa għax għamil dik jiena rrid inbiddel di li jmiss. Bażikament tibda bil-mod il-mod isek tinseċ this massive web li jumbat at the end of the year tik dal-tip ta' dal-outcomes. U kemm bżonn rekupru muscle, kemm bżonn rekupra?
Jiddependi xu tkun qed tagħmel, again. Ma jnadu gym work. Alright, il-problema ta' da suġġett hija li nuance is incredibly key. Sewwa li inti kull mistoqsija li ħassaqsini għadħana muħanajdlek iva jew le. Hija natura ta' dependibli fuq dipendenti. Ma naħsibx li hemm abjad jew iswed, kollox gris. Kollox gris, different shades of grey. So, f'dal kas, ġeneralment, general recommendation is 3 to 4 days. 2 to 3 days, mainly. 2 to 3 days, jekk kumbat ovvjament tkun qed tħossok li għandek bżonn daqsxejn iktar it-tawwal. Per eżempju, jekk kollok tuħ tal-aħam, għandek titkellem fuq it-tuħ tal-aħam jew. Jiddependi xa tkun qed jekk inti ħadkun qed terġa' tikkawża iktar muscle damage. Mela, Monday għamilt bench, ovvjament. U tajt jinnaf l-erba xtaq terġa' tagħmel bench, jew il-ħamis taq terġa' tagħmel bench. Jekk tkun għadek Marco Price. Jekk għadek sor. Ma eja nirraġunaw flimkien. Jekk jiena għamilt bench Monday and I was maximal, tajjeb, u jiena I'm still sore on Thursday. Sewa. What will my sets look like on Thursday? Right. Not great. Yeah. Not great. How worth it is it for me to do those sets? What quality of stimulus am I going to get? Low. Should I do it? No. Pero, okay. Ġifri inti taħsibha hekk, issa jekk qed tgħidli, isma' hemm mort il-gym, għamilt daqsxejn, għamilt push, okay? U llum għandi swim. U għadni daqsxejn maqtuħ. Should I not swim? Hemmhekk probablement ngħidlek, probablement we can swim, but we won't go excessively hard. We'll go long and slow. Tifhem? Ġifri, again, it's a bit of nuance. Tittara daqsxejn x'ħad tkun qed tottieni u if it's worth it to push through that kind of issue. Jekk inti elite athlete, there are going to be times you're going to be training tired. For sure. Ħajkun hemm momenti fejn aħna ma nafx tkun qed tieħu l-HRV ta' dak li jkun tkun qed tieħu ċertu parametri ta' recovery u tgħid ma nafx jekk ma at this point we need to push through this. U kultant you push through. Kultant tasal il-pool jew tasal il-ġim u tara dak li jkun qed jaħdem jaf qas jgħidlek li huwa jien u tinduna tgħid today is not the day. Tgħid ġieli tgħid okay ħanbidlu dak li qed nagħmlu ġieli tgħid isma' don't worry more die. It's fine. Today go rest, go recover, come back tomorrow. We'll see how you are tomorrow and tomorrow we'll apply. Min ħafna affarijiet li qed tgħid jidher li hija suġġettiva u ħafna monitoraġġ tiegħek innifsek biex li inti titgħallem tiżvilupp biex il-ki l-iktar ħaġa li qed nieħu jiena il-bżonn in-neċessità li inti tiżviluppa relazzjoni tajba ma' 100%. Waħda mill-ara jien meta bejnek u ġismek tkun kapaċi inti tagħmel dal-monitoraġġ. U fimni naqra inti there are a lot of things we can measure, but there are a lot of things we can't. And the things we can't measure, sometimes the coach's eye is very good at noticing. Tifhem, ġifieri din hija xi ħaġa li tara coaches b'ħafna esperjenza. Sometimes they pick up things li ixommuhom l-affarijiet. Tifhem, jara dak li jkun u tgħid not right. Ġifieri naf coaches li dak li jkun letterment jasal u jkun jaf mill-ewwel li mhux il-moment. Għax kollu dik l-esperienza. Mela, naf li speċa forsi mhumiex it-territorju tiegħek, però xtaqt immiss ftit ma daw is-suġġetti wkoll. L-ikel x'irwol għandu, naf li forsi ma tixtieqx nitlu f'dita u affarijiet, imma hemm pereżempju xi ħaġa li tista' tikol eżatt qabel il-workout jew wara l-workout li għandek tikol biex il-performance kun aħjar jew għal dak l-investiment li għamilt tiħu kemm jista' jkun minnu. Okay, dejjem I preface this minix nutritionist. So, ġifieri din hija xi ħaġa importanti hawn professjonisti li huma iffokati fuq dil biex tax-xogħol and they are very good at it. Ninħarsu lejn pereżempju ċertu affarijiet li jistgħu jgħinu fil-performance nistgħu, pereżempju the general recommendation again hija li jekk inti ħadkun qed tagħmel high endurance jew high intensity work, 60 grams of carbohydrates before you train within the hour within which you train. Is there a specific type of food you should be eating? There isn't a specific type of food you should be eating. It's a general recommendation for the type of nutrients you should be taking. Li nafu wkoll li women tend to need that more than men. Women tend to need to feed
it is more detrimental to a female to train fasted than it is to a male. Okay? ħabba l-fizjoloġija tagħhom u li wara li jitrenjaw, women tend to have a shorter time within which to refuel and re-ingest protein and carbohydrate than men do. Ġifiri din hija xi ħaġa li it is somewhat documented u ġifiri mhux somewhat actually pretty documented u naraw li l-irġiel dik it-time window li konna nitkellmu fuqha isa m'għadniex nitkellmu fuqha daqshekk li saret issa 3-4 hours mentri f'nisa that 30 to 45 minute window seems to be very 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 still very key. Ġifieri li tikolla sat wara l-ġim. Fl-irġiel hija mhijiex daqshekk importanti għax dak il-window jestendi iktar milli konna naħsbu li jestendi qabel, imma fin-nisa nafu li it is required more. Researcher jisimha Dr. Stacey Sims li li għamlet ħafna riċerka fuq din l-area, mhux fuq din l-area biss, għamlet riċerka wkoll fuq return to play wara injury, how it's different between men and women, u dal-affarijiet. Imma Dr. Stacey Sims, she has quite a good background in this area. Speċikament għan-nisa. Eżatt, ġifri, palissa naħseb għaw moviment illi jisna għedin nibbuttaw li we treat men and women in a different way. Mux exercise type biss, jew mux exercise type per se, pero the way we approach it, the way we approach exercise. And this is based on? Based on their hormonal levels, their cycle u their physiology per se, fejn huma għandhom it-tendenza jkunu kollhom iktar ammont ta' type 1 fiber li they tend to be better at long oxidative work. Fil-fatt, kif konna nitkellmu aħħar darba, f'ultra endurance, f'affarijiet kif qed jagħmel Fabio Spiteri, fuq affarijiet kif qed jagħmel Neil u dal-affarijiet, women tend to do very, very well. Where we see certain women outperform men. Outperform women. So if you take outright outperform. Sorry. Outright outperform. If you take the elite males, yes. male group and elite female group, they outperform men. So there are certain durations where women tend to outperform men. Which durations? Offhand, I can't recall them. Imma they are in the very, very, very long distance work. Ġifiri nkun qed nitkellmu 160k runs, that tip ta' crazy distances. Ma ngħidux crazy ħalli ma noffendu l-ħadd. Imma on the verge of being. It does take a certain level of Adrian, I think. Yeah. To decide that's what you want to embark on in life. 160 kilometer run kemm iddum għaddejja? Generalment. Very, very long. Very, very long. Skont il-BBC, in ultra-running competitions, the longer the distance, the smaller the gap between the times of men and women. In 2020 analysis of ultra-running results showed that beyond 195 miles, no joke, 314 kilometers, Malta fija xi 27 kilometers minn allora, women were 0.6% faster. Overall, there is mixed evidence about how women's tolerance of pain differs from men's. Pain, that's only taking into consideration that single factor, the pain. So what other factors? Their muscle physiology and their muscle physiology, għax għandhom iktar minn dan type 1 fibers and their metabolic physiology li huma aktar kapaċi jużaw oxidative jidħlu fl-aerobic system iktar milli jidħlu l-irġiel. L-irġiel jibbażaw their energy system iktar fuq it-sokkor, in-nisa iktar. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole.
U nasab dal-punt namlu tajjeb nispjegaw iż-żewġ sistemi tal-enerġija li għandna f'ġisimna. Għandna 3 sistemi li again ġaġib ta' tajba mela. li jaħdmu fuq continuum again, ġifri li jidħlu on a continuum, bażikament huma 3 proċessi separati ta' kif jaħdem il-ġisem. Jew kif jipproduċi enerġija l-ġisem. Il-basic unit dejjem jibqa' l-istess. Ġifieri il-basic unit dejjem huwa adenosine triphosphate, ATP. Okay, jista' jkun niftakruha mill-biology class. The first energy system is the phosphocreatinine system, fejn inti għandek the cleaving of phosphate of creatinine li jagħti, which replenishes your ATP, ġifri minn ADP minn adenosine diphosphate jispiċċa jsir adenosine triphosphate. Tajjeb. So, and that is very, very short-lived. It is based on the stores within the muscle, and it basically lasts up to around 10 to 15 seconds. The average is around 10 to 12 seconds. So, mbagħad jidħol it-tieni anaerobic system, ġifri. Biex nankrawa f'affarijiet li nagħmlu f'ħajjitna. Dan di meta tidħol, meta nużajjena. Bażikament l-ewwel il-mument li ħadd tkun qed tagħmel a sudden change in movement, ġifri jekk inti ħadd tkun qed qiegħed bil-qiegħda f'daqqa waħda qomt, l-ewwel ħaġa li ħeġrija li ħadd tuża din is-sistema. Li hija ġifieri mbattal l-stores tal-ATP. M'intix ħadd battalhom, qed tifhem għax it's not maximal, it's not imma jekk sprintjajt pereżempju. Jekk sprintjajt 5 to 10 seconds, dak li ħajkun daħal. Għax m'għandekx ċans biex tidħol fis-sistemi l-oħra, x'is-sistemi l-oħra huma proċessi daqsxejn itwal biex isiru, allura it would take longer for those systems to kick in. So, għax aħna tinsiex inti kollok ċertu ammont ta' ATP diġajat stored. So, imma aħna dak intuża malaj. Allura mbagħad inti you need to replenish it. So, da sistemi li jkunu qegħdin jagħmlu huwa jipproduċu ATP. So, the final aim of each of these systems is to produce ATP. Eżatt. So l-ewwel 10 to 15 seconds huwa l-ATP li diġà għandek. Le, huwa l-ATP li diġà għandek plus il-phosphocreatinine li qed jerġa' jirreplenixxa dak l-ATP li għandek. First 10 to 12 seconds. 10 to 12 seconds. Għalhekk noħdu l-kreatin? Il-kreatina eżatt qed iżid ftit l-ammont ta' creatine phosphate li qed ikollok. Qed tifhem dan il-fosfokreatinin ta' l-unti. PCR, nsejħu l-PCR, iktar fosfokreatinin. Dak il-fosfokreatinin huwa fejn jkun maħżum? Within the structure of the muscle. Within the structure of the muscle. U inti meta tuħu l-kreatina. Il-kreatina tidħol ġo l-muskolu il-bioavailability ta' dal-fosfokreatin. Ok, u allura dik minn dawk il-10 seconds imorru għal forsi 11. Probabilment anka ftit inqas. Imma lettarmet, ġifieri it's literally extending that amount by a very, very marginal degree. Issa għajr il-kreatin. Hemm modi oħra li wieħed itejjeb din is-sistema li jagħmel aktar effiċjenti. Ara, it-10 to 12 seconds, il-Bartu. Tħossal kessa. Ejja għandi naqsu bajja naqra. Ma jekk nistgħu tabbas mhux qegħdin fi freezer. Il-phosphocreatinine system hemm ħafna min jiddibatti jekk tistax ittejjiba jew ma ttejjibix. Jgħidu li ma tantx tista' ttejjiba. Qed tifhem ġifri inti bażikament li dik id-duration hija dik id-duration. Li tweled beyond. U bl-ebda mod minn taħattawala ġifieri. Issir iktar effiċenti fl-utilizzu ta' dik l-area. Tista' biss. U kif effiċenti? By doing sprint training, basically. Sprint training and power training. Qed issir iktar effiċenti neuromuscularly, eċetera. M'intix effiċenti speċa fl-speed li inti tista' taċċessa. Taċċessa, eżatt, imma mhux m'intix jgħid per se ittejjeb il-phosphocreatinine system. Qed tifhem, ġifieri dik it is what it is. Issa, mbagħad għandek, and that's an anaerobic system. Anaerobic, meaning it doesn't use oxygen. It's using glucose without oxygen. Glucose without oxygen. In this case, il-phosphocreatinine mhux tuża glucose, għax inti għandek il-PCR lest hemmhekk u qed tuża dak il-PCR li huwa lest u qed toħloq l-enerġija billi tneħħi dik il-kreatinin u dik il-kreatin tneħħi dik il-fosfate u dik il-fosfate terġa' tija l-ATP li diġà tkissirt. Ġifieri f'dawk it-12 sekonda għas-sokkor minn qed tuża? Le.
Le, Wara just dal-kreati Issa. dal-PCR. Eżatt, issa teknikament il-proċess tal-utilizzu ta' zokkor kun diġà beda, però ma jkunx qiegħed irrendilek għax dak it-12 seconds il-proċessi li jkun kellhom isiru Sewa. għadhom m'għaddix biżejjed kien biex ikunu jistgħu ikunu tawk. Okay. Sewwa. Ġifieri inti kollox ikun l-aerobic system, l-aerobic system, il-glycolytic system u l-phosphocreatinine system kollha jkunu bdew jaħdmu. Sewa. Just, jena l-ħar darba spiegajti, l jisni kontet l jisu mixer. Il-predominance tkun iktar għolja fuq il-phosphocreatinine. So, il-phosphocreatinine jgħatoli u għandek il-glycolytic u l-aerobic system li għedin baxxi. Għedin jaħdmu essenzjalment mu jtutuk xej biex taħdem bijom dawk la 10 sekondi. Eżatt. Ġifri, their predominance within providing energy within those 10 seconds is very low. Jow nearly zero. Umbad bil-mot il-mot, dan jibda jinħela, il-phosphocreatinine jibda jidħol il-glycolytic system. U l-glycolytic system juża t-sokkor, hemm xi sitt reactions li jsiru jitkisser it-sokkor u jtik ATP fl-aħħar minna. Imma parti mill-ATP, apparti mill-ATP, wieħed mill-byproducts huwa lactate. Pyruvate li jumbat isir lactate. U hydrogen ion. Just xi ħaġa li interessanti hija li l-ħaġa li taħarqek mhijiex il-lactate acid imma x'għandek l-H+. Ġifieri il-hydrogen ion li jikkawża dak il-ħruq li tkun qed tħoss, mhux il-lactate per se. Dak il-ħruq waqt li qed taħdem, eżatt. Okay. All right. Umbagħad wara dak imbagħad hemm l-aerobic system. L-aerobic system hija dik is-sistema li tuża l-ossiġenu. Mela, it-tieni sistema. Dik taħdem fuq sugars, però ma jfissirx li direttament tkun kilt it-sokkor għax il-ġisem għandu daw il-funzjonijiet biex joħloq it-sokkor. Għandu l-glycogen li jkun ġol muscle li mbagħad jitkisser jisir glucose u mbagħad jitkisser biex isir ATP. Tajjeb. Malli intum battuża dak li għandek ġol muskulatura u għandek bżonn iktar, the liver is stimulated by some amino acids li joħorġu minn ġol muscle u jaġixxu bħala signal għal-liver biex jibda jagħmel glucolysis jew gluconeogenesis, tajjeb, jidħol ukoll il-pancreas li joħroġ insulin u glucagon biex niftehmu, ġifieri biex inti tibda tipproduċi iktar glucagon ovvjament, u jaqbad l-stores ta' ġol liver tal-glucose u l-stores tal-fatty acids li mbagħad jitkissru biex isiru glucose. U din is-sistema kemm isservik? Mela, it is replenishable. Imma tidħol, it kicks in, it kicks predominantly within the first from 15 seconds to around 2 to 3 minutes. Però, that being said, ma jfissirx li mbagħad jitieqaf taħdem. Ma jfissirx li jitieqaf taħdem. So, ħantik eżempju, jekk kien qiegħed niġri bil-mod, ħafna, u qiegħed within an aerobic zone, within an aerobic zone, not an anaerobic zone, in an aerobic zone. Il-moment li jena, per eżempju, ġeja karozza u jena rrit naċċelera ftit, biex jena nkun nista naċċelera, jidħol iktar il-glycolytic system. Ħalli inti jikkumpensa jolli ftit, u mbagħad jerġa' jniżżel. Tajjeb, jiġifieri it is there to bridge the gaps for changes in intensity. Li jirrikjedu immediate energy. U dak il-każ mhux l-ewwel sistema. It-tieni sistema ġeneralment. L-ewwel sistema la darba eżawrejta. Għax ovvjament jekk inti tkun għaddej fit-tul u mbagħad tkun eżawrejta u ma tkunx qed għadek qed tibqa' tikkontribwixxi daqshekk. Tifhem ġifieri il-glycolytic system mbagħad jista' tieħu over. Fil-fatt nibdew naraw spikes in lactate. So pereżempju kieku jiena qed niġru għamilna 10 minutes niġru at ma nafx 5 per kilometer. Għantik eżempju. U issa the next 10 minutes ħanamlu għom niġru at 4:45 per kilometer. Fl-ewwel 2 minutes, ġeneralment anke inqas, fl-ewwel ħanaraw spike in lactate. Għax daħal il-glycolytic system biex jikkumpensa għal that increase in energy use. Jekk kumbat 4:45 għalik huwa għadu intensità li mhijiex għolja bizzejiet biex tkun qed tiddependi fuq il-glycolytic system biex tibqa' tik. Dak il-lactate jiġi utilizzat mill-aerobic system bħala fuel. Ġifri jidħol pyruvate teknikament, għax pyruvate huwa precursor ta' lactate. Pause. Okay. So,
Ma jekk jiena il-445 mhijiex daqshekk stressful għalija. 445 mhijiex daqshekk Stressful għalija. Xorta kelli naqleb għal Iva, glycolytic. Għax ovvjament inti kien hemm dak change in speed. Anke jekk jiena ma tistressjanix daqshekk. Ma jkunx sempliċement il-bidla ħat provoka li naqleb għal dik is-sistema. Eżatt, ħataqleb ftit għal dik is-sistema sakemm l-aerobic system tlaħħaq mad-demand li tkun tajta. Sewa. Issa, mela, daqsxejn. Iktar ma nadatta malaj inqas ħanuża minna. U iktar l-aerobic system. Jekk jiena little caveat. Mela, intensities aħna niggrupjawhom taħt the aerobic threshold and the anaerobic threshold. So, ġifri hemm ġiex thresholds li għandna. So, issa, naħseb ħanidħlu naqra. Into the weeds, no problem. Into the weeds, okay. Jiena fejn tilef ħanajdlek jaqlani minnhom. Mela, inti għandek, jekk inti għandek intensità li hija below l-aerobic threshold, so ġifri inti below this intensity inti għaddej purely aerobic. Right. Jew il-dominanza hija kważi totalment aerobic. So, jekk 445 għalik huwa taħt l-aerobic threshold, xorta ħajkun hemm moment fejn inti dik il-bidla sakemm l-aerobic system it revs up again, ikollok bżon xejn dak il-glycolytic spike, imma mbagħad jerġa' jaqa' mal-ewwel għax jaqbad dak il-lactate li tkun jew il-pyruvate li tkun ipproduċejt jiġi absorbed generally within the muscle per se, at that intensity, u jiġi utilized within Krebs cycle jgħidulu li bażikament huwa l-proċess li biha qed nipproduċu ATP b'mod aerobiku. Mod aerobiku, mill-ossiġnu. Mill-ossiġnu. Ok, mela, ħalli prova nagħmel rikapitolazzjoni ħalli nara li fimt u fejn għandi żball għajdli u anke forsi servi biex nagħtu naqra ta' sommarju ta' sezzjoni. Mela, inti għandek 3 sistemi minn fejn tipproduċi l-enerġija. L-ewwel sistema hija dik li tuża l-10 sa 12 sekonda u hija speċta dipendibbli fuq x'inhu l-fuel tagħha l-ewwel sistema. Le, mhix fuel, inti għandek l-ATP diġà ATP hemmhekk u l-PCR. U l-PCR it donates its fil-muskolu għandek il-fosfate creatinine li jirreplenixxa dik is-sistema, però hija brevi ħafna. Hija dik l-output meta tisprint meta tqum minn fuq siġġu, meta tajjed il-marax ħallejt il-platt fuq il-mejda. Da kull moment jiġi stimulati dik is-sistema. Mbagħad it-tieni sistema hija il-glycolytic system. Hija dipendenti fuq essenzjalment il-glycogen. Ngħidu glucose. Il-glycogen huwa l-istor ta' glucose. Sewa, li huwa bażikament zokkor. Eżatt. Sewa, issa iż-zokkor ġisem għandu ħafna modi li jkrejhom jekk hux il-pankreas jew il-fwiet. Il-fwiet jikkreah, il-pankreas jistimula il-fwiet joħolqu jew jażorbih. Joħolqu, jkisser affarijiet oħra biex joħloq it-zokkor biex nifhem. Sewa. U dik is-sistema hija dik is-sistema li tuża l-ewwel isu 2 minuti, 3 minuti tal-eżerċizzju u hija sistema li tintuża mbagħad ukoll la darba inti pereżempju jekk tlaqt naf jog fit-tul u bat l-istess rata, f'dak il-ħin waqaft tuża lilha, però ma jekk ġiet karozza jew ġiet tela u nisprintjaw or whatever, dak il-punt inti terġa' taqleb għal din is-sistema. Issa, ħaġa żgħira li rrid tinsemmi, jekk inti tkun għaddej b'intensità qawwija ħafna, ġifri ngħidu tagħmel 5K best time. 5 kilometers best time you can. Il-glycolytic system anke jekk għaddew dak il-10 minuti, ħatkun għadha tipproduċi. Ħafna, ġifri mbagħad titla l-glycolytic system, imma ma' ġenba mbagħad jibda jitla wkoll l-aerobic system. Ġifri mbagħad dawk immaġina l-faders dan inħela u dawk il-ġiex tela l-glycolytic baqa' hemm fuq u mbagħad tela wkoll l-aerobic system. So daw il-ġiex faders li għandek fil-ġemp telaw it-tnej u għedin they're feeding into each other. Xumbat il-pyruvate li dan produċa qed jintuża mill-aerobic system fil-muscle, fil-qalb, fil-fwiet u kol, ġifiri għax mbagħad we need to shuttle, we need to clear away that lactate li jkun inġemma ħalli nippruvaw ankella jkollok build-up ta' hydrogen u hydrogen għajjen u jtispiċċa teħel. Meta tissizja.
Paralisi. Paralisi temporanja. Ġifieri meta inti tibda tiġi f'punt, immaġina bicep curls, tagħmel bicep, u tiġi f'punt fejn ma tiflax tagħmilha iktar għax tant qed jaħraq. Hemmhekk dak huwa dak il-hydrogen ion. So dak qed nippruvaw nneħħuh minn hemm ħalli inti kemm jista' jkun tibqa' għaddejk. Dak il-hydrogen ion jipprevenik minn hekk ħalli toqqaf milli tagħmel ħsara. Going overboard. Okay. Hemm mod, mela, nafu li l-sistema l-ewwel sistema tal-ATP tista' tejba ftit billi tuħu kreatin u billi tagħmel iktar sprints. Sewwa. I would assume other explosive work. Ovvjament ma tkunx qed tittejjeb biss dik is-sistema, tkun qed tittejjeb ukoll l-activation tal-muscle, neural drive lej dak il-muscle. Meta tkun qed tagħmel dak it-tip ta' xogħol, dak it-tip ta' xogħol. Ġifieri that improvement. Imma fuq din is-sistema. Eżatt, hekk biss. Eżatt. Okay? L-effiċenza tagħha. Imma li, again, ir-riċerkaturi li probably the amount we can really impact it is very low. Very minimal. Very low. And it's probably more to do with access to it, how fast you can access it, rather than... And with how efficient you become with the movement, etc. Seems to me like this we're talking milliseconds awek. Okay. So, għawek essenzjalment mux li tista' tagħmel wis biex tejjeb il-performance ta' dik is-sistema. Fil-każ tal-glycolytic system, and yes, I am reading off my shitty scribbles. Fil-każ ta' glycolytic, nista' ntejjeb l-effiċenza tagħha. Dik tista' tejjebha u anke l-aerobic tista' tejjeb. L-aerobic l-iktar waħda li tista' tejjeb. L-aerobic hija l-sistema li tista' tejjeb ad eternum. Ad eternum. Ħajkollok limitations, ġifiri malli mbagħad il-VO2 max tiegħek toħloq there is generally a genetic ceiling. Però qabel ma mora l-aerobic. Il-glycolytic iwa tista' tejjebha, ittejjeb l-enzymatic efficiency tagħha, ġifiri kemm inti. That one. Ġifiri ittejjeb kemm inti kapaċi tipproduċi lactate u kemm inti kapaċi tutilizzah biex niftehmu bażikament. Bażikament inti qed ittejjeb kemm iċ-ċelloli huma kapaċi jaċċessaw dik is-sistema. Imma tista' tejbu. Hemm min jargument. U x'huma l-mezzi li tejbu? Mela dan ġeneralment isir through high intensity work. High intensity work on long rest. Le, tabata tkun qed tittejjeb ir-relazzjoni bejn il-glycolytic u l-aerobic system. Tabata. Mela ħana qaf nitkellem u tkellem. Le, tkun qed tagħmel dak li jdulu anaerobic capacity work li tkun qed tagħmel massive bursts on very long rest. Imma those massive bursts need to be maximum. They need to be heart rate ta' max. You need to aim to get to your max. Okay. Even though you're going on long rest. Ġifieri inti qed tagħmel efforts huma massimali. Bat tistriħ fit-tul. Issa, jibbenefika. Ratio tista' tina approximate. 1:3 approximately. So 1 minute of crazy work? Generally shorter, because you need to be max. So 30 seconds of crazy work? Per eżempju, tkun qed tistriħ 1.5 minutes. Okay. Approximately. Però ovvjament, this is very much tittoqgħod attent għax mhux kull sport jibbenefika minna. Ġifri jekk inti qed tagħmel triathlon, pal-Adrian, jew running pal-Adrian, probablement mhix ħadd benefika li inti ħatkun kapaċi tuża dak il-lekt. Għax m'għandekx bżonn, u inti tittejjeb l-aerobic system tiegħek. So it is very much dependent on the sport you do. Or your objectives in life. Probably sex. Ma probably aħjar huwa l-sport xi determina. X'mbagħad jekk inti ħatkun qed titrejnija in general is very likely ħala tkun qed tidħol in this depth. Inti ħajkun hemm moment fejn ħadd tagħmel pure aerobic, moment fejn ħadd tkun at a higher intensity. U hemmhekk. Which sports benefit from this? Most team sports li huma considered high intensity. So per eżempju basketball. Water polo, affarijiet li huma 2 to 3 minutes in intensity bħal per eżempju rowing, 500 meters and 600 meters and 2000 meter rowing challenges, dawk l-indoor rowing. Track sprint, 400 meter racing. Għakab nimaġel tipo 200 meter freestyle per eżempju. Very much dependent on that. Pero Eni Laġus mandu jibda interess li għamel dat tip ta' affarijiet per eżempju. Probabilment laqas jaqbillu jagħmel dat tip ta' għax it will probably be counterproductive.
għalih. Okay. What we need in his case is to try as much as possible keep the rate at which he produces lactate and the volume of lactate he produces very low, as low as we can. Right. Trid nużaw Nila Juice bħala case study. Tajjeb, u Nila Juice mbagħad dak il-third system ikun beast. Ikun persuna li għandu dik is-sistema effiċenti ħafna. Grazzi tal-li tissegu ta' Dida Bejni u l-ħabib tiegħi Edward, nittama li tisibuha informattiva da' skemmin qed nieħu gost ikun parteċipi fiha. Qabel ma nkomplu nixtieq infakar li hawn numru ta' azzjendi li jgħinuna, dawn huma il-Browns partikolarment bis-servizz tal-Gut Health nirrakkomandah immens. Vini e Capricci, grazzi l-Apex Media, kif ukoll il-Likeb, Skutriko, il-LSS, grazzi l-Wellbees, il-Garmin, kif ukoll il-Maple, l-infakkar, il-Sourdough, għandu GI index li huwa baxx ma jnefħekx, għandu ħafna flavors li huma vera tajbin, huwa bla dubju ta' xejn il-ħobża preferita tiegħi u fil-fatt meta tiġi hawnhekk għall-poddat hekk inti tkun Patreon billi tidħol patreon.com/johnmallia, meta tiġi hawnhekk ħafna midrabi issib is-sourdough hekk lesta li għax dejjem ikun hawn daqsxejn ta' party żgħar kif kien jgħid Peppi, as opposed to Petpi, ma x'min Peppi. Nkomplu jien u Edward Bonello. Naqbdu il-linja tal-Elite Sports, mela li ħanaqsam ma' f'żewġ kapitli. L-ewwel ħed kellu naqra fuq Nil biex anke tispjegali tipo is-sistemi li qed juża Nil. Li milli nista' nifhem jiena darba mill-dokumentarju qasir dwar Nil jitraxxendu sempliċement is-sistema minn fejn iġib l-enerġija per se, tipo fil-muskoli, għax mbagħad għandek ħafna mechanical, daqisek għandek il-karozza bil-magna, ma mbagħad jekk it-tires tqattihom għal mijiet eluf ta' kilometri. Se jiġri l-Excel, se jiġri għax se jiġrilu. U naħseb hemm dawk ramifications ukoll fil-każ ta' Nila Juice. Mbagħad it-tieni parti nixtieq nifhem għalfejn Malta isa ma tipproduċix daqshekk elite athletes. Dik il-very telling. Nila Juice jaħdem kważi interament fuq it-tielet sistema, naqblu? Il-maġġor parti ħajkun jgħat hemmhekk, però kif qed tgħid inti, naħseb fil-każ ta' Nil. Sewa. It goes beyond this. Mela, nispjegaw ftit it-tielet sistema bl-aktar mod sempliċi kif qiegħed juża Nil, mbagħad nitilgħu ma nafx saf ma nafx kif. Bażikament hu jkun qiegħed iżomm lilu nnifsu f'pace li għalih tant huwa baxx. Li l-intensità ma tirrekjedix li jidħol fis-sistema li hija glycolytic, sewwa, bħalli jkun jista' jibqa' għaddej għal tul ta' ħin twil. Sewwa. U jkun jista' jibqa' jutilizza l-ossiġnu b'mod kostanti. Għax dik is-sistema għandu l-fat reserves tiegħu, jkun jista' he can feed it in a constant manner, u ġifieri inti tkun qiegħed tiġi it-tieni nies bang for your buck, ġifiri, jekk inti tuża fats as a resource, they generally tend, for every gram, they give you much more return, tifhem, on ATP numbers. Then carbohydrates, ġifiri, jekk mister bila, iċċekja li daqxejn. Glycolytic system, every reaction kemm ittik minna hija kienet 6 ATP u l-oħra kienet xi 39 ATP. Ġifieri, don't quote me on the numbers, imma bażikament the return is the disparità eżatt enormi. Meta tajt qed juża l-ossiġnu bħala sors ta' enerġija? Le, l-ossiġnu qed jintuża biex ikun jista' bħala a metabolite or a reaction, part of the reaction to break down this energy source, which will be anyway the glucose technically. Imma għax inti the basic form of energy ġej mill-glucose, okay? Meta ngħidu qed tuża fats, għax tkun qed tuża l-fat stores tiegħek biex ġo liver jiġu imkisrin għal-ġo glucose, un bat jiġu jenataw l-masil bħala glucose, tifhem? Ġifiri, ikun qed juża l-ossiġnu biex ikisser dik il-glucose molecule. Tifhem? Ġifiri, hija sistema, numru ta' reazzjonijiet kbir li f'dak ir-reazzjonijiet wieħed mill-affarijiet li huma essenzjali huwa l-ossiġnu.
Okay. Ġifri għalhekk qed ngħidu mhux oxygen doesn't become a fuel fis-sens ta' da bħal pereżempju meta qabad in-nar, the fuel is the petrol, the fuel is the wood. Right. But it needs oxygen to oxidize. Right. Qed tifhem tista' tħares li b'dak l-istess mod. The fuel is still the glucose, imma it needs oxygen to be broken down and oxidized. Issa, meta inti tuża meta inti tkun qed tagħmel eżerċizzju li għalik huwa frata li work rate li hija manageable ħafna għalik, tkun qed tuża l-iktar din is-sistema. Past 1.5 minutes, 1 minute, 2.5 minutes tkun qed tidħol ħafna iktar f'dik is-sistema. F'din is-sistema. Okay. U dik il-1.5 minutes għax tant hemm reazzjonijiet li jridu jsiru li it takes time for it to ramp up. It takes time for your heart to start beating faster, biex iwassallek id-dem bil-ossiġnu, ġifri hemm daqsxejn ta' lag, latency for it to kick in. U għalhekk mbagħad dawk il-sistemi l-oħra they have to kick in harder initially, mbagħad they back off u l-oxidative system tieħu over. Għalhekk dejjem jgħidulek tipo l-ewwel 3 minuti ta' ġirja huma l-iktar speċa stressanti. U għandek l-oxygen depth. Id-dejn tal-ossiġnu. Għax inti sakkem inti jgħaddi ċertu ammont ta' ħin, il-qalb tibda tħabbat biżejjed malaj, li inti tmexxi li dak id-dem li qed jiġi oxygenated għal ġol masid, jasal għal ġol masid, jidħol ġol masid, jagħmel dawn il-reazzjonijiet kollha. Hemm ammont ta' ħin li jrid jgħaddi. U ammont ta' stress issa qed tistarti anti. Żgur, allura inti qed jgħaddi ċertu ammont ta' ħin sakemm inti dak il-proċess jista' jkun start jasew. Allura l-affarijiet l-oħra jkunu din compensating għalhekk inti mbagħad f'dik il-ġirja li għadha tkun kostanti malli biddilt il-pass il-glycolytic system tidħol naqra għax hemm dak il-lag sakemm inti tidħol f'dik is-sistema terġa' li tkun tista' tikkompensa. Right. Qed tifhem? Right. Ġifieri u din is-sistema hija qed nassumi mir-riżultati hija ħafna iktar effiċjenti to replenish itself. Ħafna iktar effiċjenti u tista' tibqa' theoretically. Tista' tibqa' dejja għal dejjem. Theoretically. Okay. If you don't, unless you break down physically, muscularly, bla bla bla, theoretically bħalissa dejjem fuq dis-sistema. Jiena u inti u kulħadd hawnhekk, we're at rest, we're utilizing primarily that system. Right. Okay. So, u teoretikament da tibqa' dejja. Tibqa' dejja. Sewa, issa, l-affarijiet li jimpedixxuk milli tibqa' dej fil-kastanil, mhijiex din is-sistema essenzjalment. Ma tibdew jidħlu affarijiet muscular injuries, muscular issues, da min jaf kemm il-darba tidawwar idejh f'dil-moviment. Ok, bħala fizjo u bħala sport scientist, meta inti qed tagħmel repetition, l-istess repetition, or l-istess movement, sorry, għal eluf, letteralment eluf ta' repetitions that jagħmilha, x'tip ta' mechanical issues are you encountering? L-istess, però volum inti jaħarsu leha as if it's work. So work is force times time. So inti qed tara dan, alright, kull rep qed joħloq ftit forza, imma ra kemm qed jagħmel minnu. Right. So the work becomes massive. The amount of work he's doing becomes huge, enormous. Tifhem? Allora inti xorta dal-muscle, you can strain a muscle by, or you can damage a muscle by applying huge force over a short period of time. Bħal per eżempju tmur biex tagħmel bicep curl waħda tqila wisq. And you strain. Jew inkella tista' taqbad 1 kilo dumbbell u tagħmel 2000. Yes. You still can strain or damage the muscle. The load is still extremely high. Yeah. Alla volja you're using a 1 kilo weight. Yeah. Qed tifhem? Ġifieri inti titħares leha bħala total workload. Total workload. Issa f'dal każ u qed ara biex tom jekk xi ħadd jipprova jom. So jinduna kemm irid ikollu coordination min-naħa tal-kora x'da inti idejk u saqajk metu missu mamkien. Aħna kapaċi niġġeneraw il-forza għax you're pushing against the floor and the floor is giving you an equal and opposite reaction, allora you can move forward. So għalhekk fuq is-siġ tiżlaqx there is not the equal force backwards. So issa imma fl-ilma dal-każ l-unika reżistenza li għandek hija l-ilma. So inti qed tiġbed l-ilma. So dan qed joħloq il-forza mingħajr ma għandu contact points mamkien ħlief mal-ilma. So wara kemm tkun stable minn hawn
biex inti tkun tista' toħloq din il-forza bidejk u b'saqajk, jekk inti tintelaq ħatinżel, ħatereq, ġifieri what he's doing is incredibly difficult. Incredibly difficult. U ġifiri għandu team madwaru enormi, ġifiri, and kudos to them, they keep him going through this whole process, which is extremely arduous. Ġifiri, mhix xi ħaġa faċli. But he has to, again, you can prepare yourself to a certain extent. Right. Physically. Right. But there comes a time, and all these ultra-endurance athletes talk about there is a time where it's no longer about you physically, it's about your mind. Your mind. And why? Why is it about your mind? Neil, he's famous to have said that he hallucinates. Again, Fabio, meta tkellimt miegħu wkoll, he says li jiġu momenti fejn inti tkun u jgħid l-iktar meta jkun fuq ir-rota. Li fil-rota fid-dlam niżla x-xita 3 ta' filgħodu ilek għaddej jumej fuq din madoffi rota, għaddej, you know, nas ma tkunx irqat ħafna. What is very interesting to note about Neil, di forsi mhux kulħadd jafa, for him to break the category of record he's trying to break is so hard for a number of reasons, because number one, he can't use a wetsuit. Tajjeb, mela, temperature variations, il-wetsuit ittik daqsxej buoyancy tħallik iżżomm lil fuq, tista' tuża wetsuits li pereżempju fuq in-naħa t'isfel ta' saqajk ikunu iktar thick, allura iżommu lek saqajk naqra iktar il fuq, qed tifhem. F'dal każ ma jistax. He can only be wearing trunks. Well, okay. Trunks, number one. Number two, il-moment li dan imis mad-dajsa, daqshekk. Spiċċa, ġifieri the attempt finishes the moment he touches the boat. Jekk hu wasal, għalfej meta jekk tiftakar il-video ta' meta kien tiela xlendi. Kien hemm il-nies tiegħu kienu qed tmiss għalfejn tmissux, għax il-moment li missu xi ħadd and he doesn't get to shore, daqshekk. Again, it ends there. Tifhem? Ġifieri dan it has to be unaided. Unaided. Biex jiekol iridu jgarawlu l-ikel, niftakar kont l-aħħar li kellimtu qabel din ma kontx ġifieri informi li konna tkellimna fuq meta kienet jagħmel l-attempt l-oħra. Naħseb jekk niftakar sew ta' sqallija, ġifieri l-ewwel waħda li kien għamel 100 km. Kien every 30 minutes kienu jtuħ xi ħaġa żgħira xi jiekol, every X kienu jtuħ xi ħaġa iktar filling xi jiekol. Ġifieri anke hemmhekk you have to jekk titmur it-toilet, jekk tagħmel jumej, xi ħin ħajkollok bżonn tmur it-toilet, tibqa' buoyant, tibqa' waħda unassisted. Qed tifhem ġifieri dan. When you think about it, it's incredibly difficult. Incredibly difficult. U għalhekk qed ngħidlek then it goes beyond. Apparti minn hekk you're in the open sea. Għandek il-paranoji l-oħrajn ta' naħseb rajt della d-dej, naħseb ħasejt ħaġa ma' sormi. Mettara xej, tara tom fid-dlam. Plus il-hallucinations. Ġifieri inti tista' timmaġina dik kemm hija xi ħaġa challenging u diffiċli, ġifieri laqas nista' naħseb kieku kellek tgħidi tista' tgħinu jipprepara ngħidlek fejn xa tipprepara. Imma hemm mod pereżempju li konna qed ngħidu fil-bidu meta inti ħadd istrapazza pereżempju l-joint ta' wek nimmaġna li tal-ispalla naħseb li ħadd titfgħu taħt ħafna stress. Tista' tħejjih b'xi mod. Ovvjament il-kunċetti kollha ta' training jibqgħu japplikaw. So inti jekk inti għandek saqaf iktar għoli, ġifieri għandek kapaċità ikbar f'dik l-area, f'dak il-muskolu biex ikun jista' jiġġenera l-forza dejjem aħjar. So dan mhux ħajamel strength work kif ħajamel rugby player. Right. Fej ħajkun jgħat jipprova joħloq forza massimali, qed tifhem. Però ħajkun qed jipprova joħloq ċertu ammont ta' power endurance. So fil-każ tiegħu ma niftakarx kien ma jagħmel xi forma ta' strength work, jagħmel xi forma ta' yoga. Pilates. Eżatt. Jiġifieri jagħmel xi forma ta' isometric strength work, eċetera. Mbagħad l-strength work jiġi wkoll the other cornerstone of training is specificity. Okay. So he has to swim. He has to swim, you know, ġifieri dan. Is-saħħa jkun qed titellaħħa billi he exposes himself to
Ovvjament not the same distance, ma similar distances broken down to expose himself to that kind of stress. U bil-mod il-mod jibda jżid is-saħħa ġifri mhux l-ewwel darba li marjom 30 km bħala training, imma fit-training ħajkun hemm momenti fejn jesponi ruħu għal 30 km llum, 20 km għada jew 20 filgħodu 20 flaxija ħalli jżid il-volum imma jkun ta' daqsxejn rest ħalli jirkupra biex jerġa' jkun jista' jesponi ruħu għax again it is about consistency and being exposing yourself in an extremely consistent manner to increase your load. Nimmaġina l-wear and tear fuq daw tip tal-atleti huwa Incredibly. Ġifiri, dan hemm video ta' Kobe, ma nafx rajtux. Kobe Bryant? Bryant. Jitkellem fuq kif japproċċja kif kien jitrenja, kien jgħid naħdu basketball player normali li forsi umlek fil-11 u jagħmel session f'nofsinhar sassatej u mbagħad imur jiekol jorqod xi ftit u mbagħad jerġa' jmur jitrenja fis-6-7. Jekk jiena mbagħad inqum fit-3 filgħodu. Nitrenja mill-4 sa-6, mur id-dar naħu breakfast norqod, mbagħad erġajt mort nitrenja fl-istess ħin li marru, mbagħad erġajt mort dar, erġajt mort nitrenjat mat-team, mbagħad erġajt mort lura, mbagħad erġajt mort għamilt daqsxejn shooting practice. How many more hours would I have built over the 52 weeks of the year? How can I not be better? Tifhem? Però mbagħad hemm il-fatigu li kont qed tispjega l-ewwel. Ġifieri inti mbagħad tibbilanċa. Però mbagħad nies bħal Kobe ikollhom capacity ikbar għal għax-xogħol, bażikament. It's a genetic thing, le nimmaġna. Ma nafx if it's been studied. Ġifieri I'm not gonna go out on a limb say yes, tifhem? Però mindset kif tkellimna qabel. Mindset is a massive determining factor in these cases. Tifhem ġifieri dan, you have, it's very well known. You tend to have 4 types of kind of athletes. High talent, high discipline. U dawk huma l-elite tal-elite. Those are the major minority. Low talent, high discipline. U dawk, most of them make it, because they grind through and make it. They try and they get to a certain level where it's okay. But għandek high talent, low. They wind up being professional athletes, pero forsi mhux li kulħadd jaf isimhom. Minefield. You might not be able, you might not make it, because there are certain attributes which you need to have anyway, tifhem? Imma ma jkunx livell ta' talent ta' stilla, tifhem? Imma jkun kapaċi jaħdem u jibni ċertu ammont, ġo moħħi għandi player partikolari li naf li sar indispensabbli għat-tim li fih jaħdem u it is all pure sheer work. Iktar minn player wieħed għandi actually numru li they became essential to their team, not because they were extremely talented, but because of the work they put in. Ġili għajtu dak il-dokumentarju ta' dak il-team tal-Premier League, ċekekos Wimbledon jew Wembley, li kien jilab maħħom Vinnie Jones u David Fashanu, taf minnu ma daw n-nis. Vinnie Jones taf minnu. So Vinnie Jones taf li kien jilab il-futbol. U taf li kien kriminal fuq il-futbol pitch, bazzikament da. U daw kienu team ta' xi 3rd, 4th division jew xi ħaġek. U il-team tiegħu mhux Vinnie Jones. Wimbledon. Ċekiex ismu dokumentarju. U daw kienu biex iddeċidew li jridu jirbħu l-FA Cup. U il-mod li kienu se jirbħu l-FA Cup kien li jitterrorizzaw l-teams l-oħra ta' kontrihom. So they had very low skill, but were willing to die on the pitch, literally willing to die. Meta kienu jixtru player ġdid daw. U għawek nasib tmur l-len kważi mill-output atletiku żgur. Imma for mindset, kienu speċa jistidnuk, tipo smorru l-pub u għek, wara s-sew spinet, tipo jaħtfuk, jissekwestrawk, jitfawk fil-but ta' karozza, jgħodu jduru bik u jgħidu l-ek li għatmu ħaterġa toħroċ minna, jitterrorizzawk, un-bat jek toħroċ minn emmek u tipprova s-sawatom, you're fit for the team. Nice. It's a fucking ma nafx kemmi ethical. Le, vera ma kienux nies ethical. Imma David Fashanu
mill-4 Division spiċċa jelab ma' tim nazzjonali Ingliż. U minn għalija kienu rebħu għanna l-FA Cup kontra Liverpool fl-aqwa tagħhom. Kindly fact check me on about everything I've said. That being said, Yeah? vera. Xinu? Overdrive? Ma, iċċekja, Wimbledon naħseb versus Liverpool. FA Cup Final. Fimni, per eżempju, f'dan l-Olympics, per eżempju, Serbia ma kienux favorites li jirbħu. F'dan l-Olympics ma kienux favorites jirbħu. Rep kienu tilfu kontra naħseb l-Australia, jek minn Serbis ballu, mbagħad kien hemm moment fejn fejn rebħu kontra xaħat b'xi goal assurd minn half pitch. Mbagħad il-coach kien kellem lil Djokovic wara li kien l-tennis player li kien bażikament kien għadu kif rebaħ il-gold medal. Djokovic kemm kien ilu jipprova jirbaħ l-Olympics, kien rebaħ kollox, all the Grand Slams, multiple times imma l-Olympics ma kienx irnexxielu, kien għadu kif rebaħa. U il-coach kien talbu jagħmlulhom speech lil dat team u għamlu xi 10 minutes qabel il-final and ġifri tkellimt ma' xi nies li kienu fit-team ta' Serbia ma' wieħed mill-coaches biex firing up Serbians. U letteralment they say they attribute that win totally to that speech. To that moment. To that moment where he revved them up if they are known for their winning mentality. Yeah. They can be underdogs imma they have that X factor, that we have to win. Yes. It's a brave heart moment. Mela, 1988, am I right? So 1988 FA Cup final was the 107th final of the FA Cup. Was contested between Wimbledon and Liverpool, the dominant English club side of the 1980s. It was one of the biggest shocks in the entire history of the competition. Laurie Sanchez's solitary goal of the game ensured a 1-0 victory for Liverpool. So yeah, tista' ċekkja lim division kienu Wimbledon. Just tista' tiddejjaqx tellifna u għedilna kienu hekk. Mela, l-aħħar stazzjoni hija x'ilhuwa? First Division, all right, ma kienx daqshekk. Ma kienu fil-league only 11 years, They were in the Football League, issa l-Football League huwa Premier, First u xi numru ta' divisions oħrajn. Jien jidher li fil-bidu tad-dokumentarju ma jibdewx First Division, tipo fil-bidu tad-dokumentarju jibdew tipo daw għattaħaddiema speċa deċidew ħajlabu l-futbol, tipo jpejpu s-sigaretti u jixorbu l-birra u jitrenjaw dak it-tip. Or vice versa, naħseb kien. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klijenti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Elite Athletes. X'in id-definition ta' Elite Athlete? To be honest, meta tkellimna fuqha kont you sparked a bit of a curiosity u mort infittex daqsxejn the definition, and it is very, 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 very highly contested. Okay. Very highly contested. Fil-fatt, meta neġu biex naraw elite athletes, it is ħarġu xi recommendation numru ta' riċerkaturi li we stay away from using the word elite athletes and to really properly describe the level of athlete in a more detailed manner. Għaliex, għax if you use time, if you train 10 hours a week, 10 hours for ma nafx, for table tennis, ma nafx, to be honest, ma għatma tal table tennis. Imma you train 10 hours for swimming. Right. 10 hours is a little bit for swimming. Right. 10 hours for table tennis might be a lot. Okay. So time is not a factor. If you outline it based on the league they play in, if you play in Premier League of your country, il-lig jista' jkun Ungeris mhuwiex l-istess livell tal-lig Portugiż. Qed tifhem? Jiġifieri again, there is a bit of an issue. Semi-professional versus professional. That changes depending on country as well. Jiġifieri inti jekk inti għandek you might be a professional football player in Malta,
but what is the level of a professional football player in Malta versus a professional football player in, ma nafx, in Uganda, in Italy, in England, tifhem? So the descriptors are very hard to decipher, kind of, and the elite tends to be very much based on your circumstances. Your circumstances, elite athletes in Malta, elite athletes in Italy. Pero jek ngħidu per esempio elite football player. Tipo nista' ngħid naf nimmaġna li xatt li jilab fil-World Cup. Mbagħad ġew f'mument fejn kienu qed jgħidu you need to quantify and describe exactly what is the level. The level. So elite, ħanpoġġilek hekk. We will have elite athletes within our circumstance and our context. And our context, eżatt. Mela, xaġa li tipperturbani jew li speċa dejjem xtaqt li tkun differenti hija Malta, per esempio fil-futbol qatt ma tikkwalifika l-World Cup, qatt ma tikkwalifika l-Euro, il-braħ spjegajt li essenzjalment il-Maltin ma jikkwalifikawx għall-Olympics. To be honest, kien hemm waħda. Kien hemm waħda Tanja Blake, li f'2004 kwalifikat. All right. Fiex, fl-disciplina. 400 meter bil-400 meters sprint. So il-ħin kien 1:59. Fact check me. 1:59. Ġifieri she qualified inti meta tkun qed tiġri qed tiċċekkjajt kemm tkun qed tiġri bħala pace? Le, ma jidrilix. Ġrid dal-800 meters pace ta' 2:25 approximately. Mad number. Incredibly fast. Very fast. Anyway, insomma, basikament she managed to qualify. She was British born, she competed for Malta a number of times. Anyway, long story short, 2004 she had made it. So we had one Olympian in the history of the country as such. Ma nikwotax in the with the limitations of my research. Okay. All right. Very quick research. Why don't we have more? Ifimni, aħna eżatt diki. Anyway, I think that over the past years, our infrastructure has improved terribly. It improved very much. Very much. Okay. We've had very good improvement in our infrastructure. So, Natalia Cottonera, the pool is an incredible facility. It's very nice. Tara il-pavilion ta' Ali tal-basketball iżidu dawk it-training courts meta kont nilapjen konna nitrenjaw ġol hanger fis-sajf ġieli kien jilħaq 50 degrees ġol hanger ma nafx tiftakarx int ukoll. Ġifri l-infrastruttura tiebet ħafna. Naħseb li il-commitment tal-atleti tagħna żdiedet ħafna wkoll. Ġifri naraw ċertu atleti li l-ammont ta' effort li qed jitfgħu li naf bihom jiena ġifri jekk tħares lej ma nafx Katrina Esposito, jekk tħares lej Sasha Gatt, jekk tħares lej Frank Kurmi, jekk tħares lej Fabio. L-imdisciplini huma daw? Judo, swimming, tennis. Qed naraw ħafna nies li they are investing a lot of their own money into becoming better. That being said, we definitely need a lot of help with, per eżempju, ħantik eżempju bil-water polo, għax huwa l-iktar ħaġa li naħdem magħha. We qualify for Europeans. We have qualified for Europeans the past 5 years. Okay. 5 editions. Okay, we have qualified. 5. Li għal riżultat tajjeb ħafna. Li ħaġa which puts us in the top 16 countries of Europe. Okay. With the best teams being all within Europe, basically. All the best teams in the world. In the world, technically. Mbagħad għandek USA li huma tajbin, għandek Japan li huma tajbin, għandek Australia li huma tajbin, imma l-bqija, those are the main countries. The main countries are European. Right. Issa. That being said, il-players li coaching, they wake up not every day, ma 5:30 in the morning. They go swim
at 6:30 or 6 or depending on the day. We swim. They go to work. They work till 5, whatever it is. Tajjeb. Mbagħad minn hemmhekk iridu jmorru training fil-għaxija. Training fil-għaxija ħafna timijiet m'għandhomx heated pool li jistgħu jaċċessaw li huwa tagħhom. So you are dependent on the times you have available. Right. So, Jridu jmorru tal-roq jew kottonera. Jridu jmorru tal-roq jew kottonera. So da jista' jkun li daqqa titrenja fis-6 u daqqa titrenja fit-8 bil-lejl. Mela inti qont fil-5 jibda fit-8 bil-lejl. Ġifri inti jista' jkun qont fil-5 ta' filgħodu. So mort titrenja filgħodu, mort ix-xogħol. U mbagħad erġajt mort titrenja u jista' jkun trenjajt fit-8:30 spiċċajt fl-10 wasalt id-dar fl-10:30 sakemm kilt u hekk u mbagħad għadek kif trenjajt, mux ħat intħol torqot mal-lowel, tkun għadek daqxejn revved up, jisiru nofs il-lej. Alright, aħna nipruvaw li ma nerġawx indaħluhom jitrenjaw fil-ħodu, għax jekk, imma jekk jiġi moment fejġi li tiddaħħalhom il-ġim, tgħidu hija se ndaħħalhom fis-7:30 ħalli intihom daqsxejn sija ċans oħra. Ma dan reġa' qam kmieni fil-ħodu. Jekk tista' ddaħħalhom fis-7:30 biex imorru għax-xogħol. Jista' jkun ma jkunux jistgħu, u mbagħad jerġgħu imorru għax-xogħol, u mbagħad jerġgħu jitrenjaw fil-għaxija. Inti m'għandekx mod, imbagħad irid tkollhom social life to be an elite athlete, it takes so much more than just training. Fuq il-water polo. Imma swimming pereżenti hija l-istess. Swimming hija l-istess. Din ir-realtà però hija realtà li jaffaċċaw kwalunkwe atleti tal-water polo, kwalunkwe atleti tal-water polo fid-dinja. Skont il-livell, ma ħafna mid-drabi jekk inti jkollok in-nies li qegħdin fuq il-livell tagħna jew teams li qegħdin fuq il-livell tagħna. Dawn ovvjament, pereżempju aħna t-timijiet li nilagħbu kontrihom fl-Ewropa ikunu professjonisti. Professjonisti fis-sens ta' jitrenjaw fi-9:45 pereżempju jmorru l-ġim, eżatt, fi-11 imorru jagħmlu training fil-għodu. Meta nikkwalifikaw għal dawn il-European Championships li qed tgħid, il-players l-oħrajn għajr il-Maltin ikunu professionals? Mux kolla. Ġifiri aħna ġili umbat jek tilab biex tikkwalifika kontra l-Portugal, per eżempju, il-level tal-Portugal huwa iktar baxx minn tagħna. Tifhem? Ġifiri, ovvjament, aħna għandna l-infrastruttura tagħna kważi hija kultant aħjar minn ta' ċertu postijiet anka barra. Ġifiri anka fil-livell professjonistiku, ġifiri aħna again, jiena nista' nsemmi wkoll minnaħa ta' physios. Aħna għandna physios, pereżempju hemm physio Ian Gatt, kien il-physio ta' Anthony Joshua, Malti, kien u għadu ma' Team GB. Ġifieri da mmor l-Olympics numru ta' drabi. Hemm Filip Mifsud Bonnici li huwa physio ma' Arsenal. Andrew Cole li huwa lead physio dawn Maltin kollha, ġifieri bħala livell ta' support technical staff għandna, qed tifhem, għandna Andrew Cole hija Aspitar, pereżempju, hemm Matthew Azzopardi hija Aspitar ukoll. Aspitar huwa one of the top sports science, sports medicine schools, hospitals in the world. Hija Doha. Il-Qatar. Għalek Aspitar. Ġifiri dan huwa he is at the forefront of the profession biex niftehmu, qed tifhem, tobba consulting surgeons, etc. li jaħdmu barra, we have some top level doctors ukoll. We have some. So we're okay. I get that. Jekk aħna we need to find a way how to be able to support these athletes, okay, so that they can have the time optimization as well for their training. Now it's a question of mindset, and it's a question of mindset as it pertains to the way they engage within sport. We need to look at sport as a profession, as a profession. Per eżempju, l-sports leaf. Da il-gvern joffri inċentiva tal-sports leave. Issa dan reċentement ġi imnaqqas għal 10 events a year tista' tieħu u tista' tieħu a maximum of 3 days. At a time. At a time. Issa jekk inti ħatmur tikkompeti Europeans. Ma xi kwalifika għall-sports leave? Irid tkun an international competition, international level competition, fejn inti ħadd tirrepreżenta l-pajjiż. Bażikament. U jekk inti person tkun fiżjo għall-argument, inti wkoll parti minn. Inti wkoll inti tolat għalih. Imma jekk inti għandek 3 days u jinħammur Europeans li huma 2 weeks,
2 weeks, jien ovvjament il-bqija rrid nieħdu vacation leave, which is okay, tgħidli mhux inti tixtieq tagħmel l-isport, 100% agreed. Però aħna qed ngħidu li aħna rridu l-isport. To a point agreed, naħseb jiena. L-isport irridu li jitjieb. Eżatt, jekk l-anti għal l-isport li jitjieb, mela ħamel aktar effort biex dik il-ħaġa timmaterjalizza. L-inċentivi irridu jkunu qegħdin direzzjonati biex aħna nistgħu nesponu nies li għandhom potenzjal, nies li għandhom talent li qed jikkwalifikaw għal dal-affarijiet biex kunu jistgħu jipprattikaw dal-isport. Jekk tara l-kalendar tat-tennis, every weekend hemm 6 jew 7 locations ta' M25 and 15 competitions. M25 and 15 are international competitions, okay? Li huma ta' livellu li qed tifhem, ġifieri daw jekk inti qed ittihom 10 events. So, ngħidu nimmorru Europeans, that's one event. U għandi wkoll 2 jew 3 training camps. U ngħidu l-tim tiegħi jiddeċiedi li jibda jikkompeti fl-Ewropa. Jekk it-tim tiegħi jibda jikkompeti fl-Ewropa, jien every week għandi competition x'imkien barra. Kif ħankampa? Issa, that being said, l-infrastruttura, the financial infrastructure in Malta is not there yet to pay these athletes to the extent li inti tkun tista' tgħix minn fuq li jetta, skont li ma' sport, football, forsi iva, water polo, mhux kulħadd imma it-top players qegħdin jitħallsu b'mod deċenti. Għalfejn ngħidu li l-futbol kif inhu finanzjarjament vijabbli għax tibgħu nisma' ħafna stejer ta' traġedji finanzjarji fil-klabb. Le, stenna. Mhux vijabbli. Mux qed ngħidlek li viabli, ma nkunu realistiċi wkoll. Dan, pereżempju, t-tim Taljan fejn kont naħdem kien owned minn bniedem X, dan kien jitfa' 3 million a year, sewwa. Issa da dis-sena stess iddeċida li ma jridx, mhux iddeċida, da bażikament kellu xi problemi finanzjarju u iddeċida li ma jistax jibqa' il-president tal-klabb. Allora dal-klabb xogħolja sfaxxa. Sakemm sabu li xi ieħor u thankfully sabu li xi ieħor biex jerġa' dan kien tim incredible da minn 16 player dis-sena 14 minnhom kienu għedin Olympics. Ġifri dan huwa Elbqgħu fuq Malta. Issa again. Ġifri aħna ma nistgħux inħallsu. Flus vera minn x'imkien iridu jiġu, eżatt. Però iktar milli just il-flus hija l-mindset li aħna għandna lejn l-isport li aħna rridu nitfgħu lil dal-atleti f'pożizzjoni atleti u professjonisti oħra, ġifieri physios, coaches, tobba whatever it is, li intu għam iċ-ċans li jkunu jistaw jipprattikaw dan l-sport biex ikunu jistaw itejbu il-level tagħhom. Issa, ma nafx, meta t-nitkelmu jiena u inti, qed nitkelmu bejnietna faċli tgħid u hija Nieħu iktar lif, jien nifhem li ovvjament hija diffiċli hemm limitazzjonijiet, però irridu nsibu b'xi mod ta' kif inkunu nistgħu nimbuttaw lil dawn l-atleti li jkunu jistgħu jitrenjaw f'ħinijiet aħjar biex jkunu jistgħu jirkupraw f'ħinijiet aħjar. Kien hemm żmien kien hemm it-2020 nsejt xejdula, kienet bażikament kienet qiegħda fil-PSMC jekk titfittixha, fejn inti taħdem 20 sija l-gvern u 20 sija titrenja. 2020. U da ġifri xi ħaġa li anka f'pajjiżi oħra ma nafx għadix implemented, to be honest, Malta bħalissa. I don't know if it's 2020, but they definitely have a scheme where... xi skema eżatt. Li 30-10 għadem żgur 2020 naħseb ukoll. Ġifri aħna we need to be pushing, ġifri dan per eżempju Yuri Keki, ma nafx tiftakarx min kien Yuri Keki. Yuri Keki kien one of the top gymnasts tad-dinja Taljan. Kien jaħdem kellu bicep daqsiex. U shoulder daqsiex. U shoulders daqsiex. Kien wieħed mill-ewwel nies li kien għamel lion cross popolari fuq on the rings. Anyway, long story short, dan kien jaħdem mal-militar. Tifhem, imma kien jaħdem mal-militar ammont ridott, tifhem ħafna ridott biex ikun jista' jitrenja 6 sigħat 7 sigħat kuljum. Tifhem, ġifri dan aħna jekk aħna rridu intejbu l-level tal-sport. Bil-fors, there's an element of time and there's an element of time which needs recovery.
Tifhem, ġifri jekk jiena rrid nippromovi li dal-atleti jkunu jistgħu Kif kontix tagħmel, kif ħad tagħmelha? Għax qed naqblu li l-flus mhumiex infiniti, biex għajjef moħħi waqt li qed tgħid dawn l-affarijiet qed nara xi sistema naqad kelma hija diskriminatorja fil-verità. Li inti tajt, isma' dal-sports leave li huwa ġenerali għal kulħadd, għandek daw 3 tiem għal for 10 birds. Eżatt. Però mbagħad inti jekk inti għandek ċertu naf ħiliet. Nistgħu nissettjaw ċertu ammont ta' parametri. Dal-parametri jikkwalifikawk biex tkun l-elit ta' Malta. X'inhu huma dawk il-parametri? Nissettjaw dal-parametri. Eżatt. Issa dal-parametri dak li jkun hemm ħafna modi ta' kif tissettjahom, ovvjament jivarjaw b'kull sport, qed tifhem. Jiġifieri inti tkun titpoġġi bil-qeda ma' kull association u ovvjament tipprova toħloq. Tinnegozja. Tara daqsxejn x'inhu mat-tiri tal-objettivi li għandek u inti toħloq dal-parametri bbażati fuq daw. Tajjeb. Hemm xi sports li taħseb li aħna iktar promettenti minn oħrajn? Naħseb jien we need to start looking at għax ovvjament aħna bħala produzzjoni qed nitwalu, però anke pajjiżi oħra din jitwalu relativament. U ma naħseb jien għandna bżonn inħarsu lej weight category sports. Weight category sports naħseb li għandna bżonn nidħlu daqsxejn iktar fihom. U sports, per esempio, bħal sailing, aħna għandna ħafna pajjiżi li jiġu jagħmlu their Olympic training camps Malta. U aħna jisna ma tantx nibbuttawh bħala sport. Tifhem? Hemm numru ta' sports ta' ġifieri, ma we need to take a real good look at what our phenotypes and our genotypes can really push for. And by your assessment? Naħseb li anything which is weight where weight is taken into account. Tajjeb. We might ngħidu ġifieri combat sports? Combat sports jew fejn per esempio William Ketkuti kien wieħed mit-top, okay, hemmhekk mhux weight, imma hemmhekk kien precision. Tajjeb, ġifieri kien shooter. Right. Dak kien wasal kważi fil-final at Olympics, ġifieri had missed the final. Jekk mill-serbi żball le. Imma kien mar tajjeb għax kien jista' jkun ikkwalifika għax kien rebaħ World Championships dak iż-żmien. Gruppetta? Jista' jkun. Però long story short, kellna nies li huma tajbin, imma maybe, per eżempju, water polo għalina daqsxejn diffiċli għax size and length give you some advantage. Right. Is it cardinal? Jekk tara l-Ġappuniżi le, technically, imma they developed a system for them. Qed tifhem? Jiġifieri ħalqu sistema ta' kif jilagħbu għalihom. Tajjeb. Imma again, l-inċentivi li ikollna huma li qed iħallu lill-atleti jitrenjaw fil-ħiniet pereżempju. Irridu b'xi mod dal-atleti ma jistgħux nibqgħu nqumu fil-5 ta' filgħodu biex immorru nowmu biex immorru għax our ability to improve is going to decrease bil-force. So forsi l-inċentiva tkun li dak li jkun għandu iċ-ċans jew jiġi mod iċ-ċans li jista' pereżempju jitlaq ftit mix-xogħol f'nofs il-ġurnata. Qed tifhem? U pereżempju ma nafx il-kumpanija tiġi mogħtija xi tax break jew whatever, qed tifhem? Fuq il-paga ta' dak li jkun, pereżempju. Ġifieri aħna għandna bżonn ninċentivaw. Ovvjament, this requires finances ukoll, ġifieri għax jekk inti qed tagħti tax break il-gvern jgħid ovvjament. Però we need to find these solutions where we can optimize the use of our new infrastructure, which we are getting, and optimize our ability to teach, our ability to have local coaches improve and learn. Yes. And we need to obviously improve our ability, optimize the ability of our athletes to be able to train. And over years, this is another thing, mhux għax niftħu pool, mhux għax niftħu nagħmlu ground, mhux għax nagħmlu gym, mhux għax nagħmlu handball court, whatever, nistennew li next year ħammorru nilagħbu u nirpu xi medalja. Imma over years, 5, 10, ġifri hemm numru ta' pajjiżi li għamluhom dal-affarijiet, Franza bil-futbol, Fontainclair, anyway, għandhom sistema għal-futbol fejn qed itellgħu kienu huma l-ikbar exporter ta' football players fid-dinja. Ġifri Franza, ġifri jekk minn serbi żball ġiex World Cup silu kellhom 55 nationals jilagħbu
in teams, in other teams, ġifiri jkunu Moroccan u jilabu għal Morocco, jkunu Ivory Coast u jilabu għal Ivory Coast, imma jkunu trabbew Franza. Ġo xi akademja. Ġo l-akademja ta' Pariġi, da barra minn Pariġi biex niftehmu. U kienet ġrat wara li ma kienux ikkwalifikaw għal World Cup partikolari. Kien hemm xi World Cup fin-90s, ma kienux ikkwalifikaw għaliha jekk minn service ball u kienu ħalqu dan il-kompleks. Tifhem? Imma dal-kompleks again jaqbad it-tfal, l-akademja jieħdu ħsieba, però il-focus xorta huwa l-isport. Short huwa l-sport. Ġifri we need to give these athletes plan B if they don't make it and what to do after sport, because sport is a short-lived career. Right. So ġifri academically we do need to put focus on this ġifri l-NSS, issa l-MCS ukoll li huma skejjel Malta li għedin jippruvaw jagħmlu National Sports School. National Sports School u Mediterranean College for Sport. Dawn huma ġiex istituzzjoni qed jippruvaw jagħmlu għad biex tax-xogħol, però we need more where the sport is the focus. Right. It's not an adjunct. Right. It's not an adjunct. Għax right now the way things look jista' jkun li forsi qed inparla żejjed għax qed inħares minn barra u ma nafx biżejjed. Imma the way things look is like sport is an adjunct to your education, rather than sport is your main focus and we are supplementing your education so that you can still get an education. There has to be a shift in mindset. Sport is a career. Sport is a career. Sport is a career for, okay, anka gvern għandu ċertu inċentivi li jgħina, ġifiri li aħna nistgħu napplikaw għal, ma nafx tafx li fl-sport, inti il-paga tiegħek, l-income tax tiegħek huwa bis 7.5% tħallas income tax, ġifiri dik hija inċentiva tajba ħafna li tneħħi ftit mill-pis minn fuq il-clubs li jridu jħallsu l-pagi tal-atleti għax ovvjament to have a livable wage għandek margin iżgħar li qed titlef. Tajjeb. So, dawn kollha inċentivi tajbin, immessa we need to now take a next step biex aħna nkunu nistgħu we optimize the use of the things we're doing rather than just utilize. Tifhem? Għax right now things look like we're doing things to utilize what we have and to provide new things to be able to use them. But now we need to start seeing what we have, see how lucky we are because we have certain things where we are way ahead, and start optimizing them. Okay. So, Alright. Mela, li qed ngħidu essenzjalment hija l-infrastruttura qed titjieb. Il-kwalità ta' nies li jgħinu bdejt isemmi l-Andrew Cole, il-ħafna fiżjoż li jaħdmu madwar id-dinja, biex dawn qed titjieb ukoll. L-attitudni tal-atleti naħseb qed titjieb ukoll. Il-ħeġġa kemm għandhom ħeġġa biex jippruvaw jaħdmu kemm huma lesti jitfgħu fl-isport, eċetera, tiebet ħafna. Li hemm bżonn issa infrastruttura li taqqat ħaġa mal-oħra u tintiseċ dan it-tessu ġdid. L-affarijiet we need to get to a point where we know we have a lot. But we need to make sure it's giving us every little, because at the end of the day, sport is an accumulation of 1%. It's an accumulation of 1%, you know? 1% you obtain from nutrition, 1% you obtain from training at the right time, 1% and that accumulation of 1% will eventually give you... Obviously, over 5-10 years, gives you that huge increase. Ħana dus l-patruni jistaqsu fl-imkien mal-ħabib tiegħi Edward Bonello qabel ma ngħaddu għal il-parti nfakkar li din hija miġuba lilkom mill-Browns partikolarment mill-servizz tal-Gut Health Service li kemm jien kemm familti sibni estremament utli. L-ewwel net jagħtik għarfien estensiv ta' x'inhu għaddej fil-gut tiegħek, eżatt il-kelma Maltija ma nafx preċiżament x'inhi, però f'termini ta' flora tal-microbiome, allura inti biex tifhem lim tip ta' ikel għandek tikoll iktar minnu jew inqas minnu sabiex toħloq ċertu bilanċ f'dak li seħ il-microbiome. Għal dasan ma nistax nirrakkomanda biżejjed l-użu tal-gut health tal-Browns li tejjib li l-enerġija, l-attitudni, l-irqad, bla dubju, servizz vera tajjeb. Mela, għartlaqna il-patruni jistaqsu jien, il-patruni u Edward Bonello. Il-mistoqsija numru 1 minant Peter. Peter tistaqsi, what is the difference between a chiropractor and an osteopath and a physio? Basically, it's the way we approach things.
It's simply the way we approach things. Most of the time, we look at different ways of approaching the same condition. For example, as a physio, we mainly look at it as a movement issue, which is based on or instability or strength or range of motion, and we try kind of use techniques to modulate that. Chiropractors tend to look at even osteopaths, għax osteopaths jisom daqxejn ta' mix ta' physio u chiro fl-istess ħin. Chiropractors look at positional faults u dal-affarijiet, and they tend to target things through manipulation but sometimes through exercise, ma jiddependi minn is-sib. Però bażikament hemm ħafna overlap bejnietna, but it is the way we look at treating and the way we look at why something is happening, which differs. I wouldn't say there is a better or a worse. I think that you need to find what works for you, and you just stick to what works for you. You know. Now, why do water polo players use handball glue? For more grip. Technically, if we need to be honest, that is not legal. You should not do that. Fil-fatt jekk tinnotaw il-referees jieħdu bidej kull player qabel il-logħba. That is part of it. Ġifieri inti qabel il-line-up imur, jiċċekkjalek dufrejk, jħodlok bidejk, jagħmellek hekk fuq spallek, ħalli jiċċekkja li inti m'għandekx any slippery coating, ħalli inti mhux jiġi biex jaqbdek xi ħadd qed tifhem waqt tiżloqlu. And if you are caught after that, immediate red card. Technically that it's but sometimes they do use it. It's true. They manage to sneak it past the ref. They use very small quantities. The ball is very grippy. When you have a new ball, the grip is really good. Imma jekk il-ballun tħalli ħafna barra, etc., dik il-grip jisa tmur. So generally they use it if the wear on the ball is very high. Okay. Next question, Adrian Camilleri. We have an entire generation of aging adults, mainly Adrian, entering their twilight years with poor lung volumes and low muscle strength. Not Adrian, to be fair, and the six-pack jibda minn geddumu. What is more important for longevity and life expectancy? VO2 max, ovvjament ħadkoll dak it-tina definizjoni ta' xnu VO2 max, or muscle mass? I guess there is an element of both equally. So VO2 max hija the maximum capacity you have to utilize oxygen. Ġifiri kemm il-pulmun u kapaċi jiġbed arja. Kemm il-qalb hija kapaċi tħabbat li tmexxilek id-dem, kemm għandek kapaċità li d-dem tieħu dak l-ossiġnu u ġorru f'postijiet differenti, u mbagħad kemm hu kapaċi l-muskolu u l-organi l-oħra jutilizzaw dak l-ossiġnu. So dak huma what comprises VO2 max. Both are equally important. VO2 max and muscle mass. Yes. So if the best thing you can do is għalhekk recommendations they look at cardiovascular work and resistance work at the same time. Right. Because different elements requiring the different training type, which are both important in your quality of life later on. Okay. So, given the increasing popularity of obstacle course racing and especially CrossFit, are you seeing more injuries due to the explosive movements? Ifimni, dawn huma training types. All right, li qed naraw more training related injuries. Għax hemm iktar nies jitrenjaw. In general, iktar nies qed imorru l-gym, iktar nies qed imorru jagħmlu OCR, iktar nies qed jagħmlu. Però huma nies li jagħmlu dat tip ta' attivitajiet. Hemm iktar prevalenza ta' injuries minħabba tip ta' movimenti. Fis-sens, f'nistgħu CR ġeneralment jew traumatic għax tkun jew inżilt minn fuq xi obstacle daqsxejn ħażin jew hekk, jew inkella overuse. Ġifieri għax ikunu qegħdin jagħmlu attivitajiet ħafna fit-tul. So li qed naraw. Explosive ġeneralment inkunu qed naraw iktar minn team sports, iktar li jew li qed naraw aħna fil-klinik tiegħi dak huwa li qed naraw iktar minn team sports fejn ikunu qed jagħmlu ħafna xogħol ta' iktar explosive work. Okay. Dawk huma mistoqsijiet? All right. Mela, l-aħħar mistoqsija. L-sports li lek xtaq tul high-tech. L-aħwa, l-aħħar waħda di. Yes. If you had to kind of
distill what it is. Naħseb li it gives you a level of ability to grind and a level of ability to work which is above everything else. It gives you a level of discipline, it gives you a level of ifhimni, it's cheesy. Everyone says the same things and everyone says the same things because it's the truth. It gives you an ability to work and an ability to be disciplined. There's no else, nothing else that one can say which isn't true, you know. And which hasn't been said, kind Which of. Il-filosofu Albert Camus li kiteb Sisyphus l-Plague, jgħid li l-iktar affarijiet li qatt tallem dwar il-fratellanza jidirli ġej mill-futbol. Ġviri, dabni dem li għamel omru jaħseb, ma il-fat li kien jilab futbol kien French Algerian, inserta. All right, bro, enjoyed the experience? Very much so. I really like our friendship, bro. Vera ħad gost li sirtna feku, sirna familjari ma' ġurġin, vera nħu nara xad by the way, għandek fucking 31, ġviri dil-esperienza għalla 10 years my junior. Which is commendable. All that I know most surely about morality and obligations, and obligations, I owe to football. Nice. Albert Camus, fuq dik il-nota naħseb tajjeb nagħlqu. Grazzi għal darbohra. Grazzi. Thank you. Saħi, kaġma d-dira. Mela, tlaqna?